Nirdefaw ngħidu kemm għall-baż. Mill-waħda neħbu tnejn. Ma nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Podcast tal-ġod! Il-Podcast tal-ġod! Mela, tlaqna. Merħba għal-podcast ieħor ħbib tiegħi. Illum fl-istudio għandi lill-professur Edward Warrington li miegħu ħadtu fuq ħafna affarijiet pjuttost komplessi, tekniċi, però vitali, apparti li mill-ħabib tagħna Edward huwa lettur l-Università, ġifieri huwa bniedem li huwa mitla ħafna ta' dialogu d-dibattitu u bla dubju se jkun podcast ta' intratteniment u informazzjoni kbira. Ma' Sir Warrington ħanitħattu dwar l-istorja tal-Istat Malti, servizz pubbliku, Malta bħala kolonja u t-tiswir tagħha fi-stat tul iż-żminijiet, il-problemi ta' governanza f'Malta u l-aktar problemi pertinenti li l-professur Warrington jara li l-Istat Malti se jaffaċċja fil-futur qarib. Qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lil Derek Meets, il-Hungry Hippie, kif ukoll il-Browns, il-Lafex Media, nirringrazzja il-Vinja Capricci, il-Maypole, kif ukoll il-Garmin li tabilħa infakkarkom hemm il-Fun Run li tistgħu issegwu l-ħolqa eurosportgarminraces.com, il-ħolqa qiegħda fil-kummenti x'imkien hawn taħt, mhux fil-kummenti insomma fid-deskrizzjoni x'imkien hawn taħt biex intom tistgħu tirreġistraw. Aħna ħanaqdu tim jien cheerleader ħankun għax dejjem xtaqt pom. Nirringrazzja wkoll il-Kutriko, il-Likebs, kif ukoll l-Istretta. Nies inħeġġiġkom li tappoġġjaw ovvjament l-azzjendi li jappoġġjaw dan il-podcast. Patreon.com/John Mallia jekk tixtiequ nibqgħu nagħmlu dan ix-xorta ta' kontenut li huwa varjat, autentiku, insomma nagħmluh bl-aħjar mod li aħna kapaċi nagħmluh. Nittama tkomplu segwu, tkomplu sibu valur. Patreon.com/John Mallia, ara tlaqna jienu l-professur Edward Warrington. Professor Edward Warrington, grazzi ħafna tal-li ġejta fejja, ġet ħaddidna ftit jiena u inti dakinhar u vera ħadd gost u nserta li dakinhar kien hemm iż-żewġ producers miegħi wkoll konna hemmhekk għal laqgħa oħra fil-verità imma poġġew fejna u vera kienu interessati ġifieri tant li għadel qalt jisma' qalt dawk id-dokumenti li ħebat lilek ibagħtuhom li wkoll ħanod naqra biex ta' kont diġà sors ta' ispirazzjoni biex wieħed forsi jarraf naqra iktar lilu nnifsu dwar dak li tagħmel inti. Tista' tina naqra sommarju ta' dak li tagħmel inti? Mela jien bħalissa qiegħed Associate Professor fid-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università ta' Malta. Id-Dipartiment huwa wieħed mid-dipartimenti tal-FEMA, il-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy. U kien wieħed mid-tliet dipartimenti tal-bidu. Jien li assoċjat mad-dipartiment mill-bidu net, minn dakinhar li beda jiffunzjona. L-ewwel bħala student, imbagħad kif igradwajt bdejt nagħlem l-ewwel casual għaliex dak iż-żmien kont naħdem fis-Servizz Pubbliku Malti. U mbagħad mill-1990 dħalt full time għalkemm domt ma kelli saqajja tnej fid-dipartiment. Ir-raġuni kienet li fl-1990 meta bdejt f'Marzu mad-dipartiment full time, il-gvern ta' dak iż-żmien kien talab li nintbagħat lura fis-servizz pubbliku biex ngħin fit-twettiq ta' riformi amministrattivi li kienu bdew iseħħu dak iż-żmien. Ir-raġuni kienet li jien kont wieħed min-nies li abbozzaw dawk ir-riformi fis-sentej ta' qabel. U domt hemmhekk kważi sentej. Imbagħad l-Università batitni nistudja l-Ingilterra biex inġib id-dottorat. Allura għamilt 3 snin imsifer u kif ġejt lura il-gvern mill-ġdid ħatarni membru tal-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku, il-Public Service Commission. Ma tantx domt hemmhekk, domt sena u nofs biss. U mbagħad fl-1996 ġejt full time għal kollox fid-dipartiment. Allora, inti li huwa interessanti li għandek perspettiva ta' tiswir ta' servizz pubbliku. Kemm minn perspettiva storika għax inti ilek taħdem f'dak il-qasam mis-77 minn għalija kont taħdem f'dak il-qasam, u mbagħad aktar minn hekk speċa osservajt speċa dan il
dan il-fenomenu jew t-tiswir ta' dawn l-istituzzjonijiet minn lenti akademika. Allura għandek Iż-żewġ perspettivi. Iż-żewġ perspettiva prattika u l-perspettiva akademika u għalhekk naħseb huwa interessanti ħafna. Mela, naqbdu billi nfasslu naqra forsi ta' perspettiva storika għas-semmija u segwaċi tagħna. Inti tisħaq li Malta fil-fatt għandha storja twila tal-istat. L-istorja tal-istat Malti hija pjuttost twila u tidwi lura għal-żminijiet tal-kavallieri. Tista' tina aktar dwar dan? Mela, ħammorru lura qabel il-kavallieri. Aħna nafu minn diversi fonti storiċi illi Malta ilha soċjetà amministrata, jiġifieri mhux wilderness, mhix xari, mill-preistorja. Biex ikollok ċiviltà li tibnilek it-tempji megalitiċi li għandna, jiġifieri li kien hemm ukoll sistema ta' tmexxija u organizzazzjoni sofistikata ħafna. U kellha wkoll teknoloġija adekwata biex tibni dak il-bini. Mbagħad hemm żmien ftit imċajpar li jgħidu tal-bronz, mbagħad hemm żmien puniku nafu ħafna dwar kummerċ, eċetera, ftit dwar tmexxija. Imbagħad hemm żmien tar-Rumani. Nafu ftit mhux ħażin u dal-aħħar saru żviluppi oħrajn, pereżempju f'dak li jirrigwarda l-kummerċ, portijiet, eċetera. Mbagħad hemm iż-żmien tal-Medjoevu, kważi 1000 sena, nafu ftit qegħdin niskopru ħafna iktar. Però nafu li mis-seklu 12 il quddiem kien hemm l-elementi ta' amministrazzjoni. Ma kienx stat. Kienet amministrazzjoni municipja u amministrazzjoni tal-belt li kienet l-imdina u amministrazzjoni militari bbażata fuq il-Forti Sant'Angelo, il-Kastell. X'għamel xi ħaġa stat allura? Xi kwalifika xi ħaġa bħala stat? Mela, stat normalment id-definizzjoni hija li stat għandu 5 karatteristiċi. Ġieli jgħidu 4, ġieli jgħidu 5. Waħda minnhom hija l-iktar ħaġa importanti li hija sovranità. Jiġifieri l-istat huwa awtonomu minn kull potenza oħra. It-tieni karatteristika li hija wkoll importanti li l-istat għandu territorju bi frontieri li huma rikonoxxuti minn stati oħrajn u li din l-awtorità suprema f'dan it-territorju għandha relazzjonijiet ma' stati oħrajn. It-tielet karatteristika hija li l-istat ikollu monopolju fuq l-użu tal-forza fit-territorju tiegħu. Ġifieri ma jridx ikollok, pereżempju, armata jew pulizija privata. Issa biex dan iseħħ diffiċli ħafna jkun hemm kundizzjonijiet partikolari. Sallum il-ġurnata f'ħafna stati tad-dinja hemm dawn pereżempju milizzi privati, l-istat ma jkollux ġurisdizzjoni li għal kollox uniformi tul it-territorju kollu. Ġveri, ir-realtà li dawn it-tlet kriterji ġeneralment ma jintlaħqux interament b'mod assolut? Jintlaħqu l-għonet kollox huwa relattiv. M'hemmx sovranità assoluta f'dinja fejn hemm il-kummerċ. Għax inti tiddependi fuq pajjiżi oħrajn għal ċerti risorsi, għas-swieq, eċċetera. U naturalment dan ifisser li jrid ikun hemm relazzjonijiet u meta ikun hemm relazzjonijiet ikun hemm negozjati, ikun hemm bartering, eċċetera. L-istati mhumiex kollha tal-istess saħħa. Allura ġeneralment stati qawwijin ikollhom ċerti pretenzjonijiet fuq stati dgħajfin. Jiġifieri kollox huwa limitat, kollox huwa kondizzjonat. Stat jiżviluppa fuq medda ta' sekli biex isir koerenti, verament koerenti. Issa tgħidli hemm fl-istorja ħafna eżempji ta' stati qawwin immensament, pereżempju l-imperu ta' Alexander the Great. Sewwa imperu vast u jitmexxa minn bniedem wieħed u l-armata tiegħu. Imma jekk tara x'ġara wara li miet, kif tfarrak dan l-istat, tinduna li ma kienx sostenibbli kif inhu. Stat irid ikollu istituzzjonijiet li jagħtuh is-saħħa. U wkoll u niġu għar-raba' karatteristika
Irid ikun hemm dak li Fajner li għamel studju klassiku fuq l-istorja tal-governanza, Fajner isejjaħ a community of affection, iġifiri, li n-nies li jgħixu f'dak it-territorju għandhom ċerti relazzjonijiet familjari ma' xulxin, li jħossu li huma jappartienu għal xulxin. Illum il-ġurnata nitkellmu fuq nazzjon jew poplu. So, patriotizmu għawek għet nitħattu dwaru, jew mux patriotizmu biss anka fuq il-livell komunitarju, fuq il-livell familjali. Mhux bil-fors patriotizmu, imma per eżempju lealtà għal figura jew awtorità suprema. Mela jista' jkollok stat bħal l-Imperu Awstrijak li tfarra kumbat fl-ewwel gwerra dinjija. Fej kellek xi 18 il-nazzjonalità differenti. Kien ikopri dak li l-lumu mal-Awstrija, l-Ungerija, parti mill-Rumanija, il-Kroazja, il-Slovenja, partijiet mill-Italja, daw kienu kollha partijiet mill-Polonja, parti kbira mill-Polonja, daw kienu kollha parti minn dan l-imperu. Issa, dawn ma tantx kienu iġibu lil xulxin, waħda minn raġunijiet il-għala sfaxxa eventwalment l-imperu, però kien hemm xi ħaġa li taqqadhom u dik kienet id-dinastija tal-Awstrija. Jrid ikollok xi ħaġa jew xi ħadd li huwa biex ngħidlek the bond, ir-rabta universali. Fl-istati moderni dik ir-rabta universali nsejħula ċittadinanza. Malin għandi passaport Malti, għandi identity card Maltija, nitkellem bil-lingwa Maltija, etc. Unħoss li jina parti mill-istorja ta' dan il-poplu, ġviri mux biss il-lingwa, imma per eżempju saftit żmien ilu ir-reliġjon kienet xi ħaġa li taqqadna u tiddistingwina. Issa biex ikollok din iċ-ċerta koerenza soċjali ħansejħula hekk, li kollok sens li hemm poplu, kultant trid tistenna sekli biex din isseħ, biex isseħ b'saħħa biżżejjed biex ikollok poplu li huwa wkoll sovran fl-istat tiegħu. Mela għandek il-Kurdi pereżempju li mhumiex qatt ma kellhom stat li huwa kollu tagħhom huma mifrudin għal stati differenti. Jew inkella ikun hemm moviment ta' qawmien nazzjonali kif ġara fis-seklu 19 u fis-seklu 20. Ġarment immexxi mill-elites li daw jieħdu elementi mill-kultura popolari u jibnuhom f'identità nazzjonali. Bħalma rnexxielhom jagħmlu l-Irlandiżi pereżempju fis-seklu 19 sakemm fl-ewwel kwart tas-seklu 20 rebħu l-istat tagħhom. Dik kien hemm trend ġifieri f'dik il-ħabta kien hemm trend li kienet qed tiġri mal-Ewropa. Is-seklu 19 mir-Revoluzzjoni Griega kontra l-Ottomani sal-aħħar tas-seklu 20 kien l-era tal-bini ta' l-istat-nazzjon, the nation state, one nation in one state. Issa, fl-ebda wieħed minn daw l-istati, inkluż Malta llum, ma għandek nazzjon wieħed biss fi-stat wieħed. U Malta fil-verità dik iktar qed tiġi tipprolifera ekku. Ħaġa oħra u nagħlaq fuq din. Dal-proċess jista' jkun reversibbli, jista' jmur lura, mela kellek sekli ta' state building f'dak li sar ir-Renju Unit. Sewa ħataf 4 stati u għamilhom Renju wieħed u kien hemm sens qawwi speċjalment fi żmien il-gwerra, l-ewwel u t-tieni gwerra dinjija, li aħna poplu wieħed. Imma mbagħad mis-snin 80 il-qudiem reġa' beda jqum min-nazzjonaliżmu fil-periferiji, ħanajtek, fl-Iskozja, f'Wales, illum il-ġurnata, Northern Ireland każ partikolari ħafna. Ok, mela li huwa interessanti wkoll għalija fil-kuntest ta' din it-taħdida hija l-istat Malti. Li jien insibu pjuttost fenomenu, speċi kont għattilek dil-ħaġa, speċi ma nafx kif ġrat, meta tara li fil-kuntest ta' Mediterran fejn il-gżejjer kollha huma proprjetà ta' stati oħrajn. Bl-eċċezzjoni forsi ta' Ċipru li wkoll għandha l-problemi tagħha bejn il-Greċja u t-Turkija. Imma aħna b'xi mod minkejja li m'għandniex risorsi, essaċ, naturali, minkejja li m'għandniex xi popolazzjoni kbira li tista' tiġġieled, biex b'xi mod
xorta rnexxielna li nissawru fi stat. Dak il-fenomenu tal-istat, tal-Repubblika Maltija, kif ġara? Ok, mela, jien immur lura, mela sa insejn ninsew il-Medjuevu, sawa, tkellimna dwaru, hemmhekk għadna kull ma kien hemm amministrazzjoni elementari tal-belt. Dwar il-Medjuevu ma nafux ħafna għax m'hemmx ħafna li kien miktub speċjali. Hemm miktub, imma domna biex bdejna pereżempju nirriċerkaw arkivji Palermo mhux Malta, Palermo postijiet oħrajn, meta Malta kienet parti mir-Renju ta' Napli. Ma nitilqu. Issa, mela, ħanibdew mill-1530. Fl-1530 l-Imperatur Karlu V kien għadda l-Gżejjer Maltin u l-Belt ta' Tripli fl-Afrika ta' fuq l-Kavalliri ta' Malta. Dak iż-żmien kienu eżiljati għaliex kienu tilfu l-istat u l-gżira ta' Rodi illi kienu waqfu iktar minn 200 sena qabel. Għaddihom bħala feudu. Laħqu biss għaddew 20 sena meta tilfu Tripli u kważi tilfu il-Malta, il-famuża Great Raid, meta il-biċċa kbira tal-popolazzjoni ta' Għawdex kienet ittieħdet mill-Korsari. Fl-1965 kienna l-assedju l-kbir. Il-Kavalliri irnexxielhom iżommu l-Gżejjer bl-għajnuna minn Sqallija, l-għajnuna tal-popolazzjoni lokali u żammew il-Gżejjer. U ħadu deċiżjoni li jibqgħu hawnhekk. Jagħmlu l-Malta l-bażi tagħhom. Is-sena wara bdiet timbena l-belt bl-għajnuna finanzjarja minn diversi potenzi Ewropej li raw illi Malta tista' tkun frontier post, fortizza li tassigura in-nofsinhar tal-Ewropa mill-espansjoni Ottomana li kienet riesqa lej il-punent tal-Mediterran. La darba speċaw rejna li konna kapaċi nirrepellaw l-Ottomani minn hemmhekk sar beda jsir investiment militari. Finanzjarju li kien li bis-saħħa tiegħu imbniet il-belt. Issa l-belt imbniet l-għanet ta' ċertu daqs għal dak iż-żmien kienet belt mdaqsa. It-tieni imbniet bejn żewġ portijiet kbar u kennija. Mela inħolqu il-kundizzjonijiet kollha biex inti twaqqaf stat de facto. Alla volja forsi fit-termini tal-lum ma kienx ikun rikonoxxut bħala stat li jista' jidħol fil-Ġnus Magħquda pereżempju, imma de facto kien stat. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġipu laħaq, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Mela, qed nitkellem fuq mixja interessanti ħafna, mixja storika fejn inti kellek l-ewwel it-tiswir tal-ewwel istat de facto fi żmien il-Kavalliri minħabba l-interazzjoni ta' dawn il-fatturi kollha li bdejt issemmi bejn il-kummerċ, bejn il-militar, bejn il-fatt li kellek din il-qawwa sovrana li issa għandha is-sovranità tal-awtorità il-ġurisdizzjoni li tista' tuża forza f'dak it-territorju. U għandek il-Maltin li issa tkunu parteċipi ma' stat, qed jinteraġixxu mal-istat. Minn hemmhekk imbagħad kellek l-ewwel fi żmien Hompex, l-ewwel qatt politiku inti semmejtu. Fl-aħħar ta' Hompex. Fl-aħħar ta' Hompex. Jiena hekk narah. Fejn dawn il-kummerċanti Maltin għalulu jew ġurati marru għalulu aħna maħniex lesti li niddefendu l-ordni. Din is-soċjetà ta' ġurati, din komunità ta' ġurati kienet imsawra minn kummerċanti. Kien isu il-kunsill lokali, ma naturalment dak iż-żmien mhux bl-elezzjonijiet kienu jkunu maħturin u kienu jkunu l-iktar nies influenti, ġifieri nies tal-kummerċ, avukati u oħrajn. Il-klassi medja għolja tal-belt.
Sewa. Li kollhom ċertu ammont ta' social capital. Eżatt. Li jista' spiex ta' minn hemmhekk imbagħad jitnissel ċertu jafu l-kavallieri, jafu jittrattaw magħhom, eċetera. Mbagħad minn hemmhekk kellek l-episodju Franċiż li huwa anomalu fis-sens li mela ma il-kavallieri ċedew, tkeċċew minn Malta wara xarejn u nofs. F'dik il-ħabta, kien kelli l-Jozena u fuq il-podcast, f'dik il-ħabta meta kien hemm l-imblok tal-Franċiżi, iż-żoni rurali Maltin pratikament kienet jiġu amministrati mill-Maltin. Żgur. Ġifieri, hemmhekk jitqies bħala forsi l-ewwel esperiment tal-Maltin li mexxu territorju li għal dawn is-sentej qiegħed taħt l-awtorità tagħhom? Iva u le. Iva għaliex effettivament huma mexxew l-affarijiet. U mhux biss amministraw it-territorju ta' barra s-swar. Importanti ħafna li niftakru wkoll li daw użaw il-network ta' banek, eccetera, li kienu stabbilew matul is-seklu 18 biex jiffinanzjaw l-imblok kontra l-Franċiżi, biex jifornu il-popolazzjoni bil-moħ, eccetera. Batu ambasċaturi l-renju ta' Sqallija biex jitolbu l-għajnuna, eccetera. U għawek niġu għal no. Huma mill-ewwel qalu aħna effettivament sudditi tar-re ta' Sqallija. Allura l-ewwel talbu l-għajnuna tar-re ta' Sqallija. Ir-re ta' Sqallija ma kienx pożizzjoni li jibatilhom l-għajnuna għaliex Napli kienet diġà okkupata mill-Franċiżi u r-re kien ħarab bil-gvern tiegħu Palermo. Allura ir-re dar fuq l-Ingliżi li kienu alleati tiegħu, Nelson bil-flotta Mediterranja Ingliża u l-Portugiżi li kienu alleati mal-Ingliżi u li kienu qed jgħinu lill-Ingliżi fil-Mediterran. U allura kellek l-imblokk min-naħa tal-baħar bil-flotta Portugiża Ingliża u fuq l-art l-imblokk tar-reġimenti Maltin, il-Milizja Maltija. Però minn Diċembru tal-1798 kienu niżlu wkoll xi Marines Ingliżi, soldati Ingliżi, soldati navali Ingliżi biex jgħinu fl-imblokk. U għalik dak huwa evidenza jew huwa moment fejn il-Malti ma baqax l-unika awtorità f'dak it-territorju. Eżatt. Tantu hekk li kien hemm il-Commissioner Sir Alexander Ball u mbagħad oħrajn warajh sakemm Malta saret Crown Colony bi gvernatur. Issa, ġifieri il-Maltin eżerċitaw ċerta autonomija, ħadu inizjattivi politiċi importanti. Anka ġudikatura le kellhom li kienu qed jaraw minnu dissidenti, minn le, minnu subversive, minn le. Very rough justice, eh? Yes, I've been told, Josen explained, għal-kem spiegat li kien hemm dak l-eroj partikolari tal-Ħamrun li kien hemm ġudikanti li kienu iktar impenjati għal-verità minn oħrajn. Li rrid ngħid rough justice ukoll kien hemm element ta' lynching, ta' il-kmandanti ta' reġimenti jaqbdu jibgħatu n-nies eżiljati kemmuna, pereżempju, eċetera. Hemm episodju ieħor interessanti f'dawk is-sentej li l-Awċin ħelsu lill-Gżira mill-Franċiżi ħafna qabel ma Malta nħelset mill-Franċiżi u effettivament kellhom gvern tagħhom li ma kienx jirrikonoxxi l-awtorità tal-gvern jew tat-tmexxija li kien hemm f'Malta. Però minkejja li mhux sovranità assoluta kif qed tispjegali. Hemm awtonomija, hemm elementi ta' awtonomija li naħseb biex jiena nimmaġna li kien hemm ħares madwar bdejt ta' jista' jkun li nagħmlu aħna di bejnietna dil-biċċa tax-xogħol x'isna mhux sejn daqshekk ħażin taf kif. Fis-sens jista' jkun, però naħseb irrealizzaw ukoll minn kmieni li weħedhom mhux se jirnexxielhom. Tinsiex dan kien żmien ta' gwerra kontinwa bejn potenzi qawwijin ħafna
kien hemm ħafna taqlib fil-Mediterran. Kienu kol iż-żmien meta ħafna stati żgħar sparixxew, inbelaw minn potenzi akbar. L-istati city states tal-Italja inbelaw mill-Franċiżi u mbagħad mill-Awstrijaċi, eċetera. Ġifieri jekk kien hemm dal-ħolm kien ħolm. Fir-realtà ma setgħux iwettquha. Ma minn hemm tibda. Mill-banda l-oħra, billi huma ħadu l-inizjattiva politika, l-Ingilterra u Sqallija kellhom jittrattaw magħhom. Mhux sempliċement ġew hawnhekk u bdew imexxu l-affarijiet. U mbagħad it-traġett ikompli Fi żmien tal-Ingliżi. l-Ingliżi. Issa, għana ngħidu. U dejjem qed inġbu iktar esperjenza ta' kif tamministra stat. Ekku, aħna ngħidu li dak kien żmien kolonjali meta tlifna d-drittijiet, eċetera. Sa ċertu bond veru, mill-banda l-oħra, ċertament ma konniex sovrani. Però llum il-ġurnata l-istudjużi, speċjalment min-naħa tax-xjenza politika, jitkellmu fuq the colonial state, l-istat kolonjali. U effettivament, mill-ġdid, għandek stat, issa ma jiġbaħx l-istat tal-kavallieri, għaliex iċ-ċentru tiegħu mhux qiegħed f'Malta imma qiegħed Londra. Però għandek amministrazzjoni ċivili kbira, organizzata, għandek istituzzjonijiet soċjali, mod partikolari l-Knisja, għandek l-ewwel istituzzjonijiet li nistgħu nsejħulhom politiċi sa snin 60 tas-seklu 19 jibdew jitfaċċaw dawn l-istituzzjonijiet li nsejħulhom partiti politiċi, mhix frażi eżatta, imma huma stess kienu jsejħu lilhom infushom partiti politiċi. X'inhu ma n-nuqqasijiet fit-tiswir tagħhom li ma jagħmilhomx partiti politiċi? Essenzjalment li ma kinux partiti tal-massa. Jiġifieri, x'kienu tista' tagħmel descrizzjoni. Partit politiku għandu ċerti karatteristiċi li jiddistingwuh. L-għonet li għandu aġenda politika komprensiva, mhux jitkellem fuq ħaġa waħda biss. It-tieni, ġeneralment ikollu l-appoġġ tal-massa, ta' massa kbira ta' votanti. U t-tielet, partit politiku jirnexxielu jinfluenza il-ħajja ta' poplu jekk ikun jista' jikkompeti f'elezzjoni u jifforma gvern. Jew waħdu jew ma' partiti oħrajn. Issa dak iż-żmien. Però għandna partiti politiċi anke llum il-ġurnata li aħna nsuhom partiti politiċi però qatt ma kienu fil-Parlament qatt ma ffurmaw gvern. U tara x'jiġri minnu. Jisfaxxaw, joħorġu għal elezzjoni waħda, tnejn, u mbagħad ikollhom kriżi għax ma jtellaw il-ħadd, eċetera. Ġifieri, u meta tajt li ma kellhomx l-appoġġ tal-massa? Għalfejn ma kellhomx l-appoġġ tal-massa? Għax ftit kienu n-nies, ftit mijiet kienu n-nies li setgħu jivvutaw qabel l-1921. Ftit kienu n-nies li setgħu jivvutaw. Nasib il-parti tal-istorja importanti tispjegaħ ilna ftit. Dak iż-żmien mad-dinja kollha tista' tgħid, ċertament fir-Renju Unit u mbagħad fil-kolonji fejn kien hemm xi forma ta' votazzjoni. In-numru ta' votanti, in-nies li setgħu jikkwalifikaw li jkunu votanti, reġistrati bħala votanti, kien żgħir ħafna. In-nisa ma setgħux jivvutaw. Irġiel taħt ċerta età, ngħidu mhux 18 sena ta' jew 16 sena, 30 sena ma setgħux jivvutaw. Ħafna drabi. U life expectancy kienet vera baxxa li dak iż-żmien. Kienet ħafna iktar baxxa milli llum. X'kienet il-life expectancy ta' Malta fit-21? Interessanti. It-tielet raġuni kienet li ma stajtx tikkwalifika bħala votant jekk ma kellekx proprjetà tiegħek jew inkella tħallas kera ta' ċertu somma kull sena. U l-idea kienet illi ma rridx li kollok politika tal-massa x'il-massa fil-fema ta' dak iż-żmien kienet ignoranta, allura seta' tkun manipolata. Allora kien hemm elementi ta' demokrazija, kien hemm elementi ta' organizzazzjoni politika, imma ċertament mhux bħal l-organizzazzjoni politika li żviluppat
wara t-tieni gwerra dinjija. Ġifri, Aħna qed nitkellmu Sa qabel bej wieħed u 21. ieħor, bej wieħed u ieħor mill-1860 mhm, meta tibda titfaċċa l-kwistjoni tal-lingwa, tinsiex fl-1860 jinħoloq ir-Renju tal-Italja, mhm. One Kingdom of Italy. ħanajt kazzata, da taħt Garibaldi għaw Garibaldi kellu parti minna, Garibaldi kien l-eroj popolari, ma kienet is-saltna ta' Piemonte li ħolqot. xejdu la di, mux unifikazzjoni, dejjem nsa xejdu la di. Risorgimento. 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 Yes. Mela, blej l-1860 u 1921, kien hemm xi xort, qed tgħid li kien hemm xi xorta ta' demokrazija. Kien hemm elementi ta' rappreżentazzjoni permezz ta' votazzjoni fil-Kunsill tal-Gvern li kien il-leġislatura li tmexxi l-istat koloniali. Imma ma tistax tgħid li Malta kellha sistema demokratika. Kien hemm element ta' votazzjoni, jiġifieri. Ma dawk kellhom kien hemm xi xorta ta' parlament. Kien hemm il-Kunsill tal-Gvern. L-Ingliżi qatt ma ridu li dak jissejjaħ Legislative Council kif kien fil-kolonji l-oħrajn. Għaliex l-idea ta' Legislative Council kienet mela dawn issa jistgħu jgħidu li aħna autonomi, jew kważi autonomi, jew dominions dak iż-żmien kienu jissejħu. Allura qatt ma ridu li ikun hemm kunsill li jiseħ Legislative Council, kellhom il-Kunsill tal-Gvern li kien kellu funzjonijiet leġislattivi, ġifieri il-Gvernatur kien iressaq il-liġijiet fil-Kunsill tal-Gvern. Il-maġġoranza tal-membri kważi dejjem kienet tkun kapijiet tad-dipartimenti tal-Gvern, u mbagħad kien hemm il-rappreżentanti l-oħrajn li kienu uħut minnhom nominati mill-Gvernatur, oħrajn kienu eletti. So kellek din it-taħlita. Però jekk fimtek sew kien il-Gvernatur li ipoġġi il-liġijiet għad-diskussjoni jew l-abbozzi għad-diskussjoni tal-Kamra. L-Avukat Ġenerali effettivament li jmexxi kien isu l-Leader of the House. Okay. So, u l-Gvernatur jippreżjedi fil-rappreżentanza tal-Gvern tar-Renju Unit. U x'inhi distinzjoni però bejn dan il-Kunsill tal-Gvern u Parlament Leġislattiv? Mhux liġijiet it-tnejn li huma jagħmlu? Iva, id-differenza hija li Parlament ġeneralment huwa kważi għal kollox elett. Demokratikament. Dik differenza? Li fil-verità kienu vera ftit li kienu eletti minn daw il-kategoriji li semmejt inti. U għandek żminijiet fejn ma kien hemm ħadd li kien elett. L-elezzjonijiet faċċaw mill-jidir li 1849. Mela, biex natik il-life expectancy, mela, jek tisab fuq l-istess screen, thank you. What was the worldwide life expectancy in 1900? In 1900, worldwide life expectancy was about worldwide. It was 40 years old. It was 40 years. And the infant mortality rate was very high. Okay, so we're saying 40 years old kienet il-average life expectancy dinija. Fil-kuntest ta' Malta sib xi ħaġa? Naħseb. 1950 li stajt immur lura li sibt, which was about 64 years. Malta dejjem kellha life expectancy ola minn pajjiżi oħrajn. Għadna sallumek. On the whole iva. Għaliex naħseb il-klima kienet tiffavorixxi, il-fatt li l-kavallieri ġabu l-isptar u kien sptar avvanzat ħafna. U kien jikkura wkoll Maltin, dik tagħmel differenza ħafna, pożittiva. Interessanti di. U forsi kien hemm fatturi ġenetiċi wkoll. Sanità wkoll kienet importanti. U tinsiex li l-belt meta mbniet regoli sanitarji stretti. Xorta kellek slums, partijiet li kienu substandard, imma fil-parti l-kbira kien hemm kondizzjonijiet tajbin biex in-nies jgħixu fit-tul u jgħixu
b'ċertu saħħa u well-being. Interessanti ma nafx jesistix l-istudju, ma peress li kifettajt inti l-ewwel stat de facto Malti sejsuh il-hospitaliers li kienu essenzjalment ordni ta' infermiera li kellhom speċa l-qalbhom ħafna s-saħħa l-isptarijiet. Biex tajt għamlet differenza fil-mod li aħna nħarsu lejn l-irwol tal-istat x'inhu fil-kuntest tal-provvediment tas-saħħa. Fil-fatt għadna sal-lum is-saħħa huwa wieħed mill-aktar servizzi li l-gvern baqa' konsistenti fih u dejjem jiġġedded fih. It's our pride and joy. Mistoqsija interessanti qatt ma ħsibt dwarha, imma naħseb għandek biċċa raġun sew. Jista' jkun U hawnhekk jidħol il-kunċett ta' tradizzjoni, it-tradizzjoni tal-istat. L-istat fuq medda ta' sekli kif jifhem ir-rwol tiegħu, liema prioritajiet għandu. Issa, biżonja ammettere wkoll li l-istat mhux xi ħaġa mekkanika u omogena, qed nitkellmu fuq ħafna istituzzjonijiet, kuntesti varji, però dawn bil-forsi kollhom jaħdmu flimkien u fuq medda ta' sekli jibnu dawn id-drawiet. Drawiet fuq kif inħarsu lej problemi, x'inhuma l-prioritajiet, pereżempju tema ta' sekli sħaħ Malta, preokkupazzjoni tal-istat, il-qat jew l-impjiegi. Issa, kultant dawk id-drawiet u tradizzjonijiet jistgħu wkoll jibdew ixekkluk. Jien naħseb li fil-fatt wasalna f'epoka fejn dawk vera ħajxekluna ħafna. Il-bira kont qed nikkontempla ftit, reċentament qed naqra ħafna affarijiet fuq intelligenza artifiċjali fejn ħafna minn dawn is-sistemi li llum għandna li jagħmluhom in-nies essenzjalment uffiċċju ta' jinnaf mitruħ li qed jagħmlu bookkeeping pereżempju dan m'għandek bżonn int għandek bżonn computer u jagħmellek kollox. Biex ovvjament daħ ikun hemm displacement kbir, però l-ewwel fid-dinja tal-privat dak id-displacement ħajsir iktar faċli għax inti dejjem għandek il-profit incentive, allura speċa faċli mhux għax faċli ħafna għax huwa nies bla qalb, imma jekk l-inċentiv huwa l-profit inti tagħmel plus u minus, tagħmel somom u taqtal linja tgħid aħjar inġib qatt ta' computer servers u l-artificial intelligence tagħmel dak ix-xogħol. Fil-każ tal-istat għandek il-konsiderazzjoni politika. Inti ma tiġ li kollok mill-qatt fil-pajjiż. Allura inti bħala stat, speċa il-partit it-tnejn li huma kellhom din it-tendenza li dejjem jassorbu naqra iktar nies fiċ-ċivil, ħalli l-qatt ikun ukoll ikkontrollat. Ġifieri diġà jien inħoss għandna din il-problema fejn l-istat iservi naqra ta' bennina għal nies li kieku jispiċċaw bla xogħol. U allura maħniex l-iktar stat effiċjenti. Issa meta żewweġ il-fenomenu tal-AI ma din is-sitwazzjoni, ħatiġi fil-istat fejn l-istat jkollu din id-dilemma ta' jiena x'se nagħmel? Ħanġeddet li l-innifsi u nlaħħaq mal-bqija tad-dinja, jew inkella u nibda nibni daw is-sistemi li jieħdu snin inti biex timplementhom, jew inkella ħanibqa' ninoġob mal-elettorat għax inkella ħajkun hawn nuqqas kbir ta' impjiegi. U dik hija dilemma kbira x'taf bħala stat iżżommna lura ħafna snin. Però din l-sfida diġà faċċajnija mill-bidu ta' snin 80. Mela, fis-snin 60 l-amministrazzjoni kienet diġà bdiet taħseb fuq il-computers ta' dak iż-żmien li ddaħħal computers pereżempju t-teżor u postijiet oħrajn. U kien beda proġett kienu batu n-nies jitħarġu l-Ingilterra bħala systems analysts, etc. Imbagħad fis-snin 70 kien hemm reazzjoni biża' kbira ta' l-effetti fuq l-impjiegi fis-servizzi pubbliċi u waqaf ħesrem il-proġett. Però fil-bidu ta' snin 80 reġgħet qamet l-idea inħoloq il-Government Computer Center, etc. U bdew jindunaw illi fil-verità ma kienx hemm redundancies jew kellek redundancies f'ċerti postijiet imma nħolqu impjiegi oħrajn fih dan is-servizz pubbliku jew is-settur pubbliku. Imbagħad mill-bidu ta' snin 90 kien hemm
sal-lum investiment enormi fit-teknoloġija tal-informatika fis-servizzi pubbliċi varji ma kellux effett fuq in-numri tan-nies li jimpjega l-istat, iktar kellha effett il-privatizzazzjoni, imma wkoll hemmhekk kien limitat. Għaliex it-teknoloġija toqtollok ċerti impjiegi, ma toħloqlok ħafna ġodda wkoll. L-importanti hu li l-istat ikun kapaċi joħloq il-kundizzjonijiet biex dawk l-impjiegi ġodda fil-qasam teknoloġiku jew is-servizzi li għandhom xasmu mat-teknoloġija jinħolqu wkoll. U sissa l-Istat Malti nexxielu jidher li jien b'effiċjenza, b'effettività kbira. Mela, niġu għall-indipendenza. Kif kienet it-tranzizzjoni? Interessanti. Kienet ħafna iktar mela, ħanibdew għandek l-istampa politika sewwa u l-istampa amministrattiva. Fl-istampa politika nafu li kien hemm dubji kbar dwar l-indipendenza u it-terms tal-indipendenza, l-kundizzjonijiet li jagħmluna indipendenti, il-Partit Laburista kien qal li din kienet indipendenza fittizja, eċetera. Fil-verità ma kienitx. Ċertament f'termini kostituzzjonali u legali ma kienitx indipendenza fittizja, però kienet fadal ħafna dipendenza fuq in-Navy u l-Air Force Ingliża, għajnuna mill-Ingilterra, eċetera. Għawa kien nitkellmu fuq kummerċ u xogħol. Eżatt. Però mill-lat amministrattiv ma kienx hemm sulluzzu, no hiccups whatsoever. Għaliex għax l-amministrazzjoni, s-servizz pubbliku Malti kien kompetenti, ħafna. Kien diġà beda jsir investiment per eżempju f'taħriġ, jintbatu uffiċjali pubbliċi biex jistudjaw per eżempju l-ekonomija, statistika, da mis-snin 50 qegħdin ngħidu. Kien hemm l-ewwel pjan ta' żvilupp l-1959. Li biċċa kbira nħadem mill-Maltin. Alright, kien hemm advisors Ingliżi wkoll, imma biċċa kbira nħadem minn uffiċjali Maltin. Statistika, eċetera, minn uffiċjali Maltin. Jiġifieri amministrattivament ma kienx hemm diffikultajiet. Al kontrarju ta' ħafna mill-kolonji l-oħrajn, speċjalment il-kolonji fl-Afrika, li ma kellhomx dik l-amministrazzjoni b'saħħitha. Allura kellek politika dominata minn nies li kellhom jiġġieldu anke militarment biex jirbħu l-indipendenza. Allura kienu gwerrillieri tajbin ma m'għandhomx idea ta' demokrazija, ta' amministrazzjoni, eccetera. Fil-każ ta' Malta kellek diġà esperjenzi ta' self-government, ħallija li ma rnexxewx, imma kellek dik l-esperjenza. Kellek demokrazija li tiffunzjona. Kellek partiti politiċi organizzati. Iż-żewġ partiti politiċi kellhom esperjenza jmexxu gvern elett fi żmien is-self-government. Kemm in-nazzjonalisti kif ukoll il-laburisti. Ġifieri għalkemm politikament kienu maqsumin, kien hemm esperjenza biżżejjed biex pereżempju jissalvagwardjaw id-demokrazija. Ma nibdewx niġġielu fit-toroq, kultant jkun hemm tnejjatu imma mhux bid-dem jiġri fit-toroq waħda. It-tieni kellek amministrazzjoni kompetenti. Allura kellek il-kondizzjonijiet biex l-indipendenza tirnexxi. Kien hemm kriżijiet fis-snin 80, l-ewwel nofs ta' snin 80 kien hemm kriżi qawwija ħafna li nafu x'kienet. Kien hemm it-trauma biex ngħidlek ekonomika meta spiċċat il-bażi militari. Però kien hemm fil-pajjiż kollu kemm issa, mhux fl-istat biss, mhux fl-amministrazzjoni pubblika biss, billi kien pajjiż sħiħ fis-sens li kellu professjonijiet varji, imħarġin, esperjenza qawwija kummerċjali.
kien hemm ċertu kapital finanzjarju wkoll, mhux biss fidejn l-istat imma wkoll fidejn il-privat, Min fejn kien jiġi dak il-kapital? il-kummerċ. U x'tib ta' kummerċ? U għet nitkellmu fuq kummerċanti Maltin? Żgur, kummerċanti Maltin. Kellek l-importazzjoni u l-esportazzjoni, kien hemm ftit manifattura, kien hemm X'konna nesportaw? turizmu, X'konna nesportaw? prodotti agrikoli, mbagħad minn żmien l-ewwel pjan ta' żvilupp meta bdew ġejjin il-fabbriki tat-tessuti, eċetera, mbagħad bit-esportazzjoni ta' manifattura. Tal-manifattura. Li kienet saret pilastru tal-ekonomija. Ġifieri kien hemm il-mezzi kollha biex l-indipendenza ta' dal-pajjiż ċkejken u mingħajr riżorsi minerali biex l-indipendenza tirnexxi. L-indipendenza għajna nikkonsolidawa u nirridefinuha skont iċ-ċirkostanzi ġeopolitiċi tal-Mediterran. Mela ħadna l-indipendenza fl-1964. 10 snin wara Malta saret Repubblika. Għatat dik il-rabta simbolika mal-kap tal-Istat tar-Renju Unit. Kien hemm bidliet kostituzzjonali importanti wkoll dak iż-żmien. Fl-1979 inqatat l-umbilical cord, il-kurdun, mal-forzi armati Ingliżi. Dik kien kurdun li kellu xejra ekonomika u xejra militari wkoll, xejra tad-difiża. Il-forzi armati Maltin saru huma responsabbli għad-difiża tal-pajjiż u l-ekonomija mxiet iktar lej manifattura u servizzi, provvista ta' servizzi. Imbagħad fis-snin 80 meta l-Unjoni Ewropea bdiet tissawwar b'ritmu iktar maġġel, għamet il-mistoqsija l-kbira jekk għandniex nissieħbu jew le, u nafu li din kienet kontestata wkoll. Fil-fatt, jekk ma nħarsux lej l-avvenimenti u l-kwestjonijiet politiċi ta' kuljum, sewa li jedunna moħħna u l-immaġinazzjoni u l-emozzjonijiet tagħna. Fuq medda ta' 225 sena, ġifieri mis-sena 1789 Ġunju, mod partikolari, sal-lum, kellek sensiela ta' għażliet strateġiċi li kellu jagħmel il-poplu minħabba li l-qagħda fil-Mediterran imbidlet radikalment. Mela, lejn l-aħħar tas-seklu 18, is-sistema ekonomika li kienet issostni l-istat tal-kavalliri kienet bdiet titmermer. Kien hemm ukoll ir-Rivoluzzjoni Franċiża bidejat ġodda u Franza bdiet tespandi l-influenza tagħha fil-Mediterran. Għamet il-mistoqsija l-kbira u saret urġenti meta tfaċċat il-flotta Franċiża. Daw il-Gżejjer għandhom ikomplu kif kienu taħt il-kavalliri għal 270 sena jew jgħaddu taħt Franza. Ġunju, kif għadna l-ewwel, din il-klikka ta' Maltin għalu l-elit urban ta' Malta għalu jaqblinna nkunu mal-Franċiżi. Xarejn u nofs wara, il-qawwa navali ta' Franza sfaxxat b'konsegwenzi għal kummerċ Malti u bdiet ir-rewwixta immexxija mill-kummerċanti l-kbar tal-qoton sewa kontra l-Franċiżi. Eventualment Malta għaddiet taħt l-Ingliżi. Li kien l-Ingilterra kienet saret, ir-Renju Unit kien sar il-potenza ewlenija navali fil-Mediterran. Ġifieri l-iktar potenza li seta' tiggarantixxi s-sigurtà u l-ekonomija ta' daw il-Gżejjer. Imbagħad fis-snin 40 beda riżorġimento Taljan, beda jieħu saħħa kbira, x'kien beda qabel, imma beda jieħu qawwat straordinarja. Sakemm fl-1860 titfaċċa saltna ġdida, kulturalment tixbaħ lil-Maltin, ir-Renju tal-Italja. U għamet il-mistoqsija kbira. Aħna kulturalment
fil-lingwa, fil-reliġjon, fit-tnissil tagħna, aħna parti mid-dinja Taljana. Hemm issa saltna qawwija b'ambizzjonijiet kbar. U hemm l-Ingilterra, ir-Renju Unit, li qiegħda sostina, tiddefendina, imma hija aljena, kultura aljena, protestanta minn nord tal-Ewropa, eċetera. U jien nifhem il-kwistjoni tal-lingwa f'dawn it-termini ma kienx biss kwistjoni kulturali, kienet fundamentalment għażla strateġika. Aħna ma min jaqblinna nitħabbu, ma min jaqblinna namlu alleanza mal-Ingilterra jew le. U inħolqu dawn iż-żewġ partiti. Il-partit biex ngħidlek ta' Strickland, l-Stricklandjani u oħrajn li kienu akkaniti li nibqgħu qrib ta' dan l-aqwa imperu li qattra d-dinja. U l-oħrajn Għandek żewġ inċentivi u għandek l-aqwa imperu tad-dinja jew dawk l-imperu li iktar nixbħu. Ekku. U nistgħu nassimilaw iktar faċilment, kulturalment, il-gwerra, it-tieni gwerra dinija irriżolvita dik. L-Italja tilfet kollox, kienet għadu, kienet batet il-bombi, waqqat il-bombi fuq Malta, eċetera, eċetera. Dik spiċċat dik il-kwistjoni. Umbagħad mis-snin 50, speċjalment wara il-gwerra tas Suez, li kien diżastru kbir għall-Ingilterra, bdiet tqum mistoqsija oħra. Mela kellek l-Imperu Ingliż li bil-mod il-mod, anzi brata dejjem iktar maġla, jisfaxxa, jiddajjef. Allura l-proġett tal-integration f'daqqa waħda sar dubjuż. Kellek ukoll ħafna kolonji li bdew jieħdu rridni fidejhom. Allura aħna il-għala le. U matul is-snin 50 tfaċċat għażla strateġika oħra. Jew xi forma ta' awtonomija, jew inkella indipendenza totali, sovranità. Le, jew inkella l-integration mal-Ingilterra. Wara d-Defense Review u l-kollass tal-1975 u il-kollass ta' self-government fil-kriżi ta' Aprilu-Mejju tal-1958, l-integration spiċċat. Imma mbagħad għamu kwistjonijiet fuq imma allura indipendenza kif fil-Commonwealth, barra l-Commonwealth, inkunu Dominion status jew Repubblika, etc. Rebħet l-indipendenza fil-Commonwealth u bil-reġina tal-Ingilterra, reġina wkoll ta' Malta. Dak kien titlu uffiċjali. Minħabba li konna parti mill-Commonwealth. Minħabba li l-Kostituzzjoni kienet tagħmel lir-reġina tal-Ingilterra Head of State ta' Malta. Xorta sovrana ta' Malta jenen. Qed ngħidu fl-indipendenza. Meta r-reġina żaret il-Malta fl-1967 u niftakar ċar ħafna missieri u ommi kienu preżentati lilha meta konna noqogħdu għawdex. Il-titlu tagħha kien Queen of Malta. Kien titolu uffiċjali. Naturalment kienet rappreżentata mill-Gvernatur Ġenerali u l-Gvernatur Ġenerali kien illi jiffirma l-liġijiet, bħalma llum jiffirmawhom il-President. Imma kien hemm dik ir-rabta. 10 snin wara għadna m'hemmx għalfejn konna din ir-rabta simbolika. Qabel ma mmorru għal dik il-parti hemmhekk. Hemm dawk iż-żewġ momenti li qed naraw ma spiex l-iktar ovvi fejn inħlisna spiex mill-Franċiż maħabba bl-imblok imma xorta morna niġru l-ewwel għand l-isqallin u mbagħad l-isqallin batuna għand l-Ingliżi. Però mbagħad ġejna f'sitwazzjoni fejn kellna aktar konfidenza. U għadna ħanieħdu ridni fidejna. X'kienu l-affarijiet li perswadewna li issa aħna lesti biex immexxu il-ġejjini tagħna? Ikun hemm fatturi ġewwa l-pajjiż u fatturi oħrajn il-biċċa kbira ideat u kurrenti u movimenti politiċi fid-dinja tal-madwar li influenzawna. Il-nazzjonalizmu, l-idea ta' stat u nazzjon wieħed ma twildiċ f'Malta, imma l-intellettwali Maltin, il-ħassiba Maltin, iddakru minn dawn l-ideat, tħaltu, diskutewhom.
kien hemm sentimenti popolari wkoll, infissrin pereżempju fil-qawmin letterarju tas-seklu 19 u s-seklu 20 minn poeti bħal Dunkarm u oħrajn, mhux Dunkarm biss. Allura jasal punt meta poplu mhux biss jibda jaħseb f'termini li hu poplu u li għandu ċerti drittijiet, imma jgħid wasal iż-żmien li jiena nikseb is-sovranità jew awtonomija akbar milli għandi. Kważi f'kull każ din daw l-idejat ikunu kontestati. Ġifieri mhux Malta biss. U f'Malta kellna għalhekk dawn il-kwistjonijiet. Mela mal-Kavallieri u mal-Franċiżi. Mbagħad mal-Italja jew mal-Ingliżi. Imbagħad integration mal-Ingilterra fis-snin 50 jew dominion status kienu jew quasi dominion status ukoll. Imbagħad mis-snin 80 il-qudiem meta bdiet titfaċċa potenza ġdida fit-tramuntana ta' Malta li eventwalment saret l-Unjoni Ewropea. U il-qada fil-Mediterran saret iktar instabbli milli kienet, għamet allura l-mistoqsija nibqgħu neutrali fil-Mediterran jew inkella nissieħbu fl-Unjoni Ewropea. Dik kienet l-aħħar għażla strateġika kbira li kellna. Sajt neutrali, m'intix fis-sens l-Unjoni Ewropea ma tinfurzax fuq ebda obbligi militari. Le, assolutament le. Ġifieri, inti qed biex tagħmel dan isu l-perkors ta' dillemi li fl-aħħar mill-aħħar wasalna sal-lum. U dawn kienu contests. X'taħseb li se tkun id-dilemma li jmiss? Jekk l-Unjoni Ewropea tiddajjef u forsi minix kompetenti biżejjed biex nitkellem fuq għal-ħaġa, ma għada work in progress l-Unjoni Ewropea u għalkemm tista' timxi li aktar integrazzjoni u koerenza u s-saħħa li l-annifisa u l-mezzi biex tiddefendi li l-annifisa. Dak il-proċess jista' jmur lura wkoll. Għandek pajjiżi bħal Polonja, l-Ungerija, l-Ingilterra li irtirat waħda mill-pilastri kienet ekonomikament tal-Unjoni Ewropea, irtirat minn. Ġifieri jekk l-Unjoni Ewropea tiddajjef, għandu mnejn terġa' tqum f'Malta il-mistoqsija nibqgħu jew ma nibqgħux, jekk tibda titfarrak. Imma għalissa ma narax għażliet strateġiċi ta' dik in-natura, l-għażliet li hemm qudiemna huma naħseb jien xort oħra. Iktar lokali. Iktar lokali. U ma dawk l-sfidi li tħaddinna dwarhom, dawk it-tlet. Dak li nara bħala 3 sfidi ewlenin quddiem Malta, il-poplu u l-Istat fis-seklu 21. Nistgħu naqbluhom fil-fatt dawn it-tlet sfidi biex naħseb tajna kuntest tajjeb ħafna u dettaljat ħafna ta' l-Istat fil-kuntest storiku il-Malti qed jissawwar bil-mod, il-Malti l-qas kien jaf li hu Malti spiex jew qas kien jaħseb f'dawk it-termini l-idea ta' city state konsiderazzjoni nation state, il-konsiderazzjoni tal-istat. U naħseb issa wasalna f'punt fejn nistgħu naraw bla tfajna dawk is-sissi nistgħu naraw illum il-ġurnata l-istat Malti. Ħanibdew minn hawnhekk. L-isfidi li qed tara fil-preżent li inti tgħid li huma 3, nibdew billi nartikolawhom. Okay. Jien nara li għandna qudiemna 3 sfidi kbar. Tit kafe qabel ma nibdew? Ma ngħidx le. Ma espresso xtieħu inti? Tajjeb. Nej espresso. 2 espressos. Por favoras. Mela. Floor is yours. L-ewwel. Sorry, skużani. Nixtieq narafkom li għal min ikun jaf iktar fuq l-integration fil-deskrizzjoni ħanitfgħu ħolqa għal video ta' spunt propju dwar dan is-suġġett. Mhux hekk. U hemm ukoll il-kodba ta' Joe Pirotta fuq Fortress Colony The Final Act. Dawk huma brillanti daw il-kwistjoni. Mela li ħanamlu, taf minn fejn wieħed jista' jixtrihom daw il-kodba?
Naħseb il-ħwienet tal-kodba kollha jkollhom. Mela, għala sibx l-agenda għandhom xalbejħ li fil-kas nitfaw il-ħolqa, nis kunu mistamur xminem. Inti u kolla għadha kif nedejt ktib? Għadlina naqa nudu għek dal-moment tal-reklam. Il-ktib jismu State Audit in Transition, jinkont l-editur tiegħu u publikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika, l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Is-sena li għaddit l-Uffiċċju għala 25 sena minn mindu ħali status kostituzzjonali li għandu l-lum. Ġviri, uffiċċju autonomu maqtuħ mis-servizz pubbliku u l-Awditur Ġenerali u d-Deputat Awditur Ġenerali huma uffiċjali tal-Parlament. L-Awditur Ġenerali xtaq illi flok ma jikkommemora dan l-anniversarju forsi b'mod iktar konvenzjonali, b'reklami u festi u affaritek, xtaq illi jkun hemm xi ħaġa li tajn biex issir riflessjoni fil-fond fuq il-verifika tal-Istat, State Audit, fuq l-istituzzjoni tiegħu u fuq ukoll l-isfidi tal-ġejjini. Stidnu li biex inkun l-editur tal-pubblikazzjoni wara ħafna ħsieb u diskussjonijiet tlabna l-12 l-espert uħut minnhom mill-uffiċċju stess ma' oħrajn minn barra, akademiċi u anke nies minn barra Malta biex jatuna ċerti kontribuzzjonijiet. U dawn kienu konsolidati dal-ktib State Audit in Transition. Għandi display copy għal min jixtieq jaraħ. Ija, fejda. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Mela, li huwa dan u State Audit in Transition. Ma li huwa dan tista' ta' aħjar hekk naħseb hekk isbaħ. U minn fejn wieħed jista' jakkwistaħ? Naħseb illi mill-ġimgħa d-dieħla jkun diġà available minn fejn ma nafx. L-aħjar li jekk xi ħadd huwa interessat jindirizza l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Ħana jista' nagħmlu għax dan il-podcast ikun fadal ftit ġimgħat qabel ma joħroġ. Jiġifieri ħanagħmlu jiena tibqgħu naqgħu f'kuntatt. X'int tkun taf minn fejn aħna mbagħad ħanitfgħu fil-ħolqa again fid-deskrizzjoni ħolqa minn fejn wieħed jista' jakkwistja online jew nkella sempliċement ngħidu isma' minn dan l-uffiċċju. Pereżempju. Alright, famuż. Mela, wara dik id-digressjoni morru lura għal l-tlet sfidi. Il-tlet sfidi l-kbar. Mela. L-ewwel sfida naħseb hija l-armonija soċjali. Il-konvivenza. Malta m'għadix biss abitata mill-Maltin. Illum il-ġurnata jidhirli wieħed minn kull 5 minn nies li għajxu Malta huma immigranti. Uħud minnhom ġew minn pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea, hemm ħafna 20 ta' eluf li ġew minn pajjiżi oħrajn. Uħud minnhom taħt kuntratti ta' impjieg, eċetera, oħrajn immigrazzjoni regolari, b'passaporti u visas, eċetera, u hemm numru mhux ħażin ukoll ta' nies li jiġu hawnhekk li jiġu bil-baħar. Dawk li insejħulhom mingħajr raġuni immigranti illegali. Aħjar ngħidu immigranti irregolari. Ġifieri m'għandhomx il-karti biex M'għaddewx mill-proċessi. M'għaddewx mill-proċessi formali. Issa, dik waħda fattur wieħed. Magħha nżid id-densità tal-popolazzjoni li qiegħda toħloq ċerti frictions, tensjonijiet, eccetera.
Mela għandek pluralizmu etniku, kulturali u reliġjuż. Għandek proporzjon qawwi tal-popolazzjoni li m'għandhomx l-eruq tagħhom hawnhekk. Għandek settlement patterns, id-distribuzzjoni ta' dawn l-immigranti li effettivament qed joħolqu ghettos fej kważi ma ssibx Maltin. U għandek ukoll id-densità tal-popolazzjoni. Ma tmur imkien Malta fejn ma ssibx folla ma' wiċċek. Imkien, la fil-kampanja, la ma' xatt il-baħar, imkien. Jien naħseb illi jeħtieġ li nsibu mezz kif nevitaw inkwiet kbir fil-pajjiż. Jiġifieri it-tip ta' inkwiet li ġili tfaqqa l-Ingilterra, Franza, Ġermanja u postijiet oħrajn. Fej kollok daw id-differenzi etniċi, reliġjużi, eccetera, iwaslu biex jiġri d-dem fit-toroq. Sissa skansajnija għal-kem kienem momenti ta' tensjoni kbira, incidenti l-Ħamrun, il-Marsa u postijiet oħrajn, imma ma nistawx najdu u le mu se jiġri xej hawnhekk paċifiku l-pajjiż. Però jekk qed tirreferi għal momenti fej kien hemm din ix-xorta ta' tensjoni ta' nies ta' kulturi differenti minn tagħna, ġeneralment ikunu fil-kultura stess. Ma nafx jien jiġu nifmoħħi, pereżempju meta kien hemm dik il-ġlieda u kienu kollha Sirjani pereżempju, jew kien hemm dik il-ġlieda u kienu kollha Somali. Sissa konflitti ta' ċertu daqs bejn pereżempju nies Maltin u nies minn ċertu lokalitajiet, pereżempju l-Marsa fej il-Maltin qalu aħna m'aħniex iżjed komdi. Dak huwa fil-fatt minnu u dik it-tensjoni teżisti u daw il-ghettos li qed issemmi int jiena bħalek jinkwitawni immens kemm għax fil-ghettos ikun hemm speċa din il-mentalità ta' segregazzjoni fejn ma tkunx taf eżatt x'qed jiġri. Kif ukoll inti bħala Balti għall-argument qed tħares minn barra l-ġewwa dak li għalik huwa opak u forsi m'intix taraħ ħatasal l-konklużjonijiet tiegħek. Li hu teddida. Li hu teddida. Eżatt. Ġeneralment il-bidem qed jaħseb. Hemm fattur ieħor li s'issa qatt ma semma. Huwa dan. Dawn il-100,000 ruħ li tfaċċaw Malta matul l-aħħar 20 sena, dawn m'għandhomx drittijiet ta' ċittadinanza. Ma jistgħux jivvutaw. Il-drittijiet tagħhom huma kondizzjonati u restritti ħafna. Sissa jissapportu imma ulidhom jekk daw jibqgħu Malta u l-biċċa kbira se jibqgħu Malta, ulidhom se jibqgħu kontenti li jissapportu f'ħafna pajjiżi bħall-Ingilterra, bħal Franza, ma kienux il-ġenerazzjoni li jimigraw, li bdew jaħarqu l-karozzi u jattakkaw il-bini, eccetera, imma l-uliet tagħhom u l-uliet. Għax jibqgħu aljeni ma jafu bl-ebda pajjiż ieħor, l-ebda soċjetà oħra, kull ma jafu li huma imwilda f'soċjetà li mhux tagħhom. Li mhix tagħhom u li ma tridhomx. U li mhix qed tihom żvog biex jiżviluppaw permezz ta' edukazzjoni, permezz ta' impjiegi dinjitużi, eccetera. Ġifieri forsi mhux fi żmieni jinqala l-inkwiet, imma warajja 20 sena oħra. Jien il-problema tal-impjiegi ma sibx ħatkun daqshekk kbira Ma tistax tgħid. mill-lottika tiegħi, fis-sens li naħseb Għalissa le, żgur li le, imma ma tistax tgħid se jiġri 10 snin, 15 sena, 20 sena oħra. Ma nafx, għandi dettama jena fil-privat li meta tfittex it-talent, biex jena nifhem jew inħoss jew jien pjuttost ċert li meta tfittex it-talent u tkun razzist fid-diskriminazzjoni tiegħek ta' min iddaħħal as opposed to diskriminatorju fuq il-kapaċitajiet. Inti ħatmur minn taħt, fl-axħar mill-axħar, għax bniedem għax per eżempju jinnaf Azjatiku ma eleġġejt li ma daħlux għax Azjatiku ma da forsi kompetenti ħafna, f'da waħda daħi murant il-kompetitur tijak u ħemmel il-kompetitur tijak ħafna iktar kompetittiv. Veru, imma jekk dawk li huma unskilled, sewa li qed jaħdmu fil-bini u setturi oħrajn,
u li jidhom jibqgħu unskilled u l-ekonomija tkun imbidlet u ma jkunx hemm daqshekk xogħol għall-unskilled. Le, hemmhekk hemm problema. U jafu li laħadu edukazzjoni sura ta' nies jgħixu fidjar miżerabbli u ma sfruttati, daw xi darba se jirvellaw. U diġà kellna protesti paċifiċi ħafna minn gruppi ta' immigranti li jħossu li huma imwarbin. Irrid nisaqsik fuq il-relazzjoni bejn il-barranin u l-vot. Daw il-20% inti għattajt, daw ħadd minnhom għandu vot u l-mistoqsija tiegħi kif wieħed li jiġi minn barra minn xtutna jakkwista d-dritt għal-vot. Irrid ikun ċittadin biex ikollu l-vot. It's as simple as that. U il-policies ma tantx jagħtu ċittadinanza malajr dan nies. Mhux biss hemm ċerti kriterji li jeskludu ħafna nies, imma wkoll hemm id-diskrezzjoni wiesa ħafna ta' Ministru. Jinnaf minn nies mill-Unjoni Ewropea ta' mhux ngħid mill-Asja u mill-Afrika jew l-Amerika Latina li s-settiljati Malta snin twali ħalsu taxxi. They are in every way excellent residents. Japplikaw ċittadinanza u mingħajr ma jingħataw raġuni 250,000 kellhom. Dik kwestjoni oħra hux. That's the missing piece of that puzzle. Eżatt. Issa, jekk inti jkollok proporzjon qawwi ta' popolazzjoni li huma disenfranchised mingħajr vot, jiġifieri li jfisser mhux biss li jistgħu jivvutaw, imma li l-partiti politiċi imorru jfittxu il-vot tagħhom u jagħmlu ċerti wedijiet u jridu bil-fors iwettqu ċerti wedijiet, jridu jagħtuhom ċertu attenzjoni għax inkella jitilfu l-vot. Dawk in-nies se jibqgħu dejjem imwarbin. U meta n-nies ikunu imwarbin fit-tul u ħossu li huma trattati inġustament, isiru radikali. Iduru jekk m'għandhomx mezzi paċifiċi biex jipprotestaw, biex influenzaw il-politika, iduru għal-violenza. X'saqseġġu jistgħu jikkontestaw? Żgur. Le, mhux hekk irid tkun ċittadin biex tikkontesta wkoll, ġifieri inti mhux tal-li m'għandekx ħaqqas il-fakultà tal-vot, ġifieri żgur li mhux se jkollok post fuq il-mejda deċiżjonali. Mela, għandna dejja kemm digressjoni żgħira, jekk tista' tfittxieli ġest għax għandi kuriżità, kull sena on average kemm ikollna ċittadini ġodda fil-pajjiż, nies li jiġu li jsiru ċittadini minn barra minn Malta. Mela, il-pajjiżi l-oħrajn fejn kellhom din il-kriżi li qed tirreferi għan Franza, l-Ingilterra, eventwalment wara l-vjolenza kif irriżolvewa din il-problema. Fis-sens li jiena meta mort Franza, partikolarment lej Pariġi u partikolarment lej ċertu nħawi lej Pariġi, ċertu ghettoization xorta hemmhekk tinħass li għala. U ċertu resentiment, ġifieri fakar Pariġi mort naqta xaħarjan barbier li kien Marokkin ġo area ta' Marokkini. U il-resentiment lej l-istat, lej dak li huwa jgħidu abjat, so to speak, il-kolonizzatur kważi, biex ta' rabja għada emmek, u kienet emmek mux bis fil-barbier, manka fil-nis li kienu bil-qeda emmek għet jixorbu t-te. Kif tiġi mitigata? Affarijiet idumu biex jimbidlu, imma meta jkollok ministri li huma discendenti ta' immigranti Marokkini u Alġerini, eccetera, bil-mod tibda ddur ir-rota u l-Ingilterra. Illum il-ġurnata għandek Prim Ministru li huwa wilt ta' immigranti mill-Asja ta' nofsinhar. Ġifieri l-Ingilterra allura hija soċjetà iktar armonjuża, rari li jkollok dak l-inkwiet kbir li kellha Franza, ma nafx kemm il-sena kuljum karozzi nħarqu bit-tużżani minħabba dar risentiment. Jien nara li ċittadinanza hija illum il-ġurnata f'kull stat
ir-rabta universali, ġifieri li titraxxendi, rabta li titraxxendi kull rabta oħra ta' familja, ta' reliġjon, ta' etniċità, ta' kulur, tal-ġilda, ta' provenjenza soċjali. Mela, jekk Malta fit-tul issa matul dan is-seklu se jkollha dawn l-immigranti kollha jgħixu fi xtutna, importanti li issib mezz kif tinkorporhom fis-sistema politika. U jien naħseb l-ewwel pass irid ikun li naturalment ċerti kriterji eċetera dawn jingħataw iċ-ċittadinanza. Issa kieku noħroġ barra u ngħidha jew nkun kandidat għall-elezzjoni ħaġruni n-nies. Għadna maħniex lesti għalija mentalment u forsi laqas spiritualment. Imma dik l-uniku triq li nara. Mela dik l-ewwel biex nevitaw din is-segregazzjoni li ħatwassal għal potenzjalment ngħidu nuqqas ta' armonija, però fl-ar istanzi kaos, konflitti, ġlied, dem. Eżatt. U naturalment konflitti wkoll ikollhom konsegwenzi ekonomiċi. Jibda l-investiment barrani, jibda jaħsibha darbtej, jekk jibqax hawnhekk. Minħabba l-instabilità. Minħabba l-instabilità. Mela, dik l-ewwel sfida l-kbira, il-konvivenza. Qabel ma ngħaddu għall-parti li jmiss, il-konvivenza ukoll hija medda mill-parteġġaniżmu nimmaġna. U dejjem kienet jew ilha 20 ta' snin, Ġifieri għajri l-kulturi l-oħrajn għandna wkoll. Għandna wkoll il-kwistjonijiet bejn jietna l-Maltin u mhux biss il-partiġjaniżmu tradizzjonali laburisti nazzjonalisti. Ukoll il-poplu Malti qiegħed isir ħafna iktar pluralista. Għandek ħafna nies li jidentifikaw illum il-ġurnata mhux tant ma' partit imma ma' kategoriji soċjali partikolari, ma' komunitajiet partikolari, allura għandek ħafna fracture lines ngħidulhom fil-politika, fracture lines potenzjali. Issa, bis-saħħa ta' sistema demokratika u bis-saħħa tal-fatt li għandna tradizzjoni politika bej wieħed u ieħor paċifika, ġifieri nirriżolvu dawn il-kwistjonijiet il-kbar permezz ta' negozjati, dialogu, kultant nagħtu daqtejn imma mbagħad nduru madwar il-mejda u niftehmu. Ma kenniex dem jiġri fit-toroq, però frictions, tensjonijiet hemm. Dik mela kif nara jien l-ewwel sfida l-kbira, jekk trid ngħaddu għat-tieni waħda nistgħu ngħaddu għat-tieni waħda. U dik hija l-isfida ambjentali li kulħadd jitkellem dwarha li għandha ħafna faċċati differenti u elementi differenti. Imma fil-qosorija din għandek ekonomija diversifikatissima, soċjetà diversifikatissima, b'interessi u attivitajiet, ecc. Dawn kollha qegħdin jikkompetu għal territorju ċkejken ħafna. Mela, l-isfida ambjentali mhix biss il-kwistjoni tal-bini jew tat-toroq jew tat-traffiku, imma hija fuq kollox kompetizzjoni akkanatissima għal territorju ċkejken ħafna. Min se jieħu il-jett fuq jew aħjar mod iktar ġust huwa li tajt kif se nqassmu id-drittijiet fuq dan it-territorju. Mhix kemm jista' jkun kulħadd igawdi u ħadd ma jdejjaq wisq lil ħaddieħor. Fil-każ tal-bini din hija ċarissima. Qed tgħix paċifikament f'darek min jaf kemm għamilt snin ta' sagrifiċċju biex ħallasta bnejta u ħallasta. Ma ġembek telqu bijaw id-dar il-kontrattu, daġi waqqa kollox għandek 5 snin mill-inqas għaddej bit-tifrik u jon kella. Qed tgħix f'Urban Conservation Area u f'daqqa waħda ma' ġembek id-dar fejn kien hemm familja dbatlet u issa fetaħ restorant u dan idoq il-mużika sal-4 ta' filgħodu, tajt il-liġi, jew ħaġa li lili tittikani immensament. Toħroġ il-ħadd
fil-ħodu, sejjer, per eżempju, fil-naħa tal-majstral biex nimxi u ssib illi t-toroq u t-traffiku tħawdu għaliex hemm fit-triq tal-kosta għandek tiġrija tar-roti. Kieku tajt darba fis-sena, paċenzja, imma kull nar taħat tibda tirrabja. Toħroġ fil-kampanja fi żmien il-kaċċa b'mod partikolari. Ovvjament in-nistarroti għandhom il-frustrazzjonijiet tagħhom ukoll, Ġifieri. Jon kella għandek dil-medda art, sabiħa, nara waħda ek wild, u waħda ġew tal-muturi off-roading. Iġifieri, minħabba iċ-ċokontana u d-diversità enormi ta' entertainment, ta' attivitajiet ekonomiċi, eccetera, kollu edin naħtu ma' xurxin. U m'għandniex mekkanizmi la effiċjenti, la ġusti u laqqas konsistenti biex jirregolaw l-użu tal-art. Min se jgawdi u taħt li ma' kondizzjonijiet. Kulħadd jitkellem fuq drittijiet. Bħalli kieku, id-drittijiet huma assoluti. L-ebda dritt mu assolut. Kull dritt għandu boundaries, inkluż id-dritt tal-ħajja. Kollha għandhom boundaries madwaru. M'għandniex mekkaniżmi biex niddefinuhom, mela jekk jiena akkanit għal mixi fil-kampanja, nippretendi li kull modija tinfetaħli. Mingħajr ma noqgħod inqis il-bdiewa xi jħossu. Tal-kaċċa u l-insib xi jħossu, xi jixtiequ. Kif nistgħu nikkoordinaw b'mod illi mingħajr ma nirfsu fuq xulxin kulħadd igawdi xi ħaġa minn dak illi hemm. Dik hija sfida kbira. Ovvjament l-effett net huwa fuq id-deteriorazzjoni tal-ambjent. Jienu ġejja hawnhekk fl-istudio innoqgħod is-swieqi għaddejna minn Tal-Balal u mbagħad inżilna Birkirkar, eċetera. Tal-Balal, it-triq tal-Balal niftakarha minn Tfuliti, hemmhekk kienet żona agrarja. Għad hemm il-ħitan tas-sejjieħ, l-awlin nissib biċċa maħduma, imma il-biċċa kbira jew ma eli mitluqin jew nkella saru barrieri, warehouses, entertainment outlets. Is-simbolu ewlieni kif naraħ jiena tal-kriżi ambjentali eżistenzjali li għandna huwa jekk tieħu l-medda, art u għoljiet u bajjiet madwar Burmarrat. Mela għandek l-akbar landfill f'pajjiżna, il-Mata, ma ġemp zona, naħseb laqas hemm 500 metru, ma ġemp l-iktar zona turistika li għandna. Ftit il-bot għandek waħda miż-żoni residenzjali. Għu għak titkellem fuq il-naħa ta' San Ġiljano Paċevil, jew titkellem fuq Buġibba. Għandek Burmarrat, għandek Buġibba, il-Qawra u San Pawl il-Bahar, bat għandek il-Wardija, Burmarrat, Tarġa Gap u l-madwar sakemm tiġi lura għal-Mata. Ġifieri qed nitkellmu fuq medda żgħira ta' art. Imma x'hemm bħala attivitajiet hemmhekk. Dak interessi ta' residenti, ta' sajjida, ta' dawk li jħobbu n-natura, għandek il-Salina Nature Reserve, għandek il-barrieri. Again, mela in-naħa ta' San Pawl ta' Tarġa għandek zona residenzjali waħda mill-aqwa li għandna fil-pajjiż, imma mbagħad għandek dawk il-barrieri. Dejjem faċċata tiegħek fuq l-adba. Fuq l-adba letteralment. L-effett kif ngħid huwa fuq l-ambjent kollu kemm hu. U meta ngħid ambjent ma rridx biss ngħid l-asafar u l-gremxul u l-eliqi u hekk. Imma wkoll u fuq kollox l-ambjenti urbani. L-ambjenti urbani tagħna saru congested, koroħ pesti u dan ikollu effett kumulattiv fuq il-psikoloġija tan-nies ukoll. All right, inti qed ngħid li problema li għandna li speċa krem nuqqas ta' pjanar. Bażikament, hemm nuqqas ta' pjanar ta' kif għandhom jitqasmu. Pjanijiet kenna. Imma dejjem
jew ħattejnihom jew injorajnihom għax hemm interessi kummerċjali qawwijin li jelbu kull pjan li jsir. Dik li tistaqsik, għax jekk mhux qed nimxu ma' pjan li jatina idea ta' kif għandna nġestixxu daw l-elementi kollha. U mhux qed impoġġu madwar mejda biex nisimgħu daw l-interessi verament nisimgħu. Umbat minn hemmhekk naraw kif ħanoħolqu pjan sostenibbli biex kulħadd ikollu xi drittijiet imma bil-limiti u kemm jista' jkun mhux dritt jilfes fuq l-ieħor u speċa dat-taħwid kollu. Speċa kif qed nagħmluha? Kif qed naslu għal konklużjoni ta' min jieħu xiex u min l-interess jisboq l-interess l-ieħor, kif naslu għalija? Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Tidħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. Taħwid kbir hux. Għandek awtorità li suppost regolatorja li tieħu deċiżjonijiet li għandhom biss mill-lider għan wieħed li jaġevolaw kontratturi kbar u spekulaturi tal-art. Veri, rarissimu illi jagħtu każ la tal-wirt storiku, la tal-residenti ta' zona partikolari. Hemm ħafna deċiżjonijiet li mhumiex spjegabbli f'termini ta' ġustizzja qed ngħid u laqqas ta' sostenibilità. Imma għax hemm interess kummerċjali qawwi b'xi mod dan dejjem jirbaħ. U hawnhekk niġi għal referenza li għamilt xi 20 minuta ilu. Għal dawk it-tradizzjonijiet tal-istat li jistgħu jsiru tant riġidi li jsiru dysfunctional. U semmejt l-ossessjoni tul sekli sħaħ fuq l-impjiegi. Mela Malta, jekk trid tiġġustifika kwalunkwe proġett ikun xikun l-effett soċjali tiegħu, ekonomiku u ambjentali, għajt li bih bis-saħħa tiegħu se noħolqu 200 impjieg, 1000 impjieg. Imma qatt ma nisimgħu dawk il-200 impjieg jew 1000 impjieg. Dawk sakemm jinbena l-proġett jew għal dejjem. Qatt ma nisimgħu fuq dawn l-affarijiet huwa kollu duħan. Imma duħan li sfortunatament jikkonvinċi l-awtoritajiet regolatorji. Skużani qed nitkellem ċertu passjoni, imma għandi 64 sena u minn mindu kont tifel kont konxju li l-ambjent f'Malta sejjer dejjem lura. Ma mis-snin 80 il-qudiem sirna esperti u ngħidha ġenwinament, mhux ironikament, sirna esperti li nippreservaw monumenti. Imma mbagħad il-kuntest tagħhom inħarbtuh għal kollox. Mela hemm razzett, per eżempju, dak rajt, inżommuh ir-razzett, imma mbagħad li nibnu struttura fuqu jew inżommu faċċata u wara dik il-faċċata hemm appartamenti li jitilgħu 7 solari oħra jew 8 solari oħra biex jagħmlu dik il-faċċata ridikola isa stampa aljena mwaħla ma' wiċċ ikraħ. Sewa, dika minn għalina li qed inżommu l-wirt kulturali. Li xtaqt ngħid huwa li meta ngħidu pereżempju kien hemm 200 impjieg, 1000 impjieg u dik il-mistoqsija kritika ma nagħmluhiex. Imma dawn l-impjieg dejjema jew ma temporani, dik ma nagħmluhiex. U apparti minn hekk, l-impjiegi mhumiex l-unika valuta li bihom wieħed għandu jieħu ġudizzju fuq proġett jew le. Biex inti, alright, ħajkolna 1000 impjieg, imma għal dawn l-1000 impjieg. Xi prezz se nħallsu? Xi prezz se nħallsu biex se nitqannaw forsi għal dejjem, xemm li ħan irrovinaw forsi għal dejjem, biex dawn il-mistoqsijiet
sfortunatament il-poplu Malti għadu madrax fil-biċċa kbira tiegħu jagħmilhom daw il-mistoqsijiet kritiċi tallimna naċċettaw il-valuta tal-impjiegi ma ħafna impjiegi equals tajjeb u mbagħad il-pija tal-mistoqsijiet il-pija tas-somom ma jinħadmux. Ovvjament. Għalkemm il-qagħda qiegħda tinbidel, ġifieri ħaġa li tqawwili qalbi għal-ġejjieni hija jidher ċar li ħafna komunitajiet, uħud minnhom kunsilli lokali oħrajn assoċjazzjonijiet ta' residenti, qegħdin jaħdmu jitfit ma' pressure groups ambjentali biex jagħmlu kampanji pereżempju kontra ċerti proġetti. L-aħħar petizzjoni li intlabt biex nifirma kienet petizzjoni kontra l-iżvilupp ta' Kemmuna. Tajjeb, ġifieri dawn huma niftakar b'ammirazzjoni kbira il-battalja tas-sindku tal-qala biex ħondoq ir-Rumien ma jkun żviluppat. Hemm ftit battalji li qegħdin jintrebħu. Il-bilanċ għadu ngħidlek jien 95% favur l-iżviluppaturi. Però dawn huma sinjali pożittivi. L-qudiem jistgħu forsi jistgħu ibidlu l-qagħda. Imma hemm ħafna ħsara li mhix reversibbli. Li hija irreparabbli. Inti l-ewwel għadd li minn mindu kont żgħir kont qed tara li l-ambjent Malti dejjem qed jiġi traskurat dejjem qed jiddeteriora. U inti għamilt ukoll ħafna snin fiċ-ċivil mis-77 għal dawk is-snin li konna qed ngħidu l-ewwel. U forsi mhux biss fiċ-ċivil imma anke bħala ċittadin ikkonċernat. Dejjem kont tara li meta min jieħu d-deċiżjoni irid jagħżel bejn l-interess tal-flus u l-ġid komuni u l-ġid tal-poplu dejjem qed immorru lejn l-interessi tal-flus. Dejjem kienet hekk tirriżolvi ruħha imma il-bilanċ ġeneralment hu li inħarsu lej il-flus. U illum il-ġurnata meta għandek kapitalisti kbar, dawn għandhom influenza enormi fuq id-deċiżjonijiet li jittieħdu. U għalhekk jiena naħseb li fl-aħħar 20 sena is-sitwazzjoni ambjentali deteriorat b'qawwa u b'ħeffa ħafna kbar milli qatt kienet qabel. Imma mis-snin 60, niftakar, aħna fis-snin 60, jintwilit f'Paċeville, sawa San Ġiljan, li kien post kwiet ħafna. Umbagħad fl-64 morna noqogħdu Għawdex, għax missieri kien beda jaħdem Għawdex. Allura kull 15 konna nagħmlu l-vjaġġ minn Għawdex għal Malta u wara jumej narġgħu immorru lura Għawdex. U għanni niftakar, nirrimarka, kemm kull ma kelli 5 snin, 6 snin, nirrimarka li il-bini dejjem jiżdied. Fej qabel konna mid-dar tagħna tista' tgħid sa San Pawl il-Baħar ma naraw xejn li f'xi razzett lawnu lin jew xi kamra fl-erħiqi, dejjem l-ewwel vilel u mbagħad jitfaċċaw toroq imħarbtin u hekk u mbagħad tibda tara terraced houses jew appartamenti. Dik kienet veru timpressjonani u l-istess mill-mellieħa sa ċirkewwa. Però meta kont tesperjenza dik il-bidla, kont tesperjenza b'sentiment negattiv? Negattiv ħafna. Jiena bniedem li nħobb ħafna l-kwiet, nħobb ħafna l-kampanja u forsi wkoll bniedem naqra waħda konservattiv fis-sens, mhux moralment konservattiv, imma jien dejjem nimxi bil-premessa. Jekk inti ħriġt bidea biex inbidlu xi ħaġa, biex inwaqqgħu id-dar u nibnu l-appartamenti, biex inbidlu dil-proċedura biex inħaffu l-affarijiet. Għamilli każ konvinċenti. You have to convince me before I say yes, f'kollox. Anke l-università, hekk nagħmel. Meta n-nies jgħidu, hemm bżonn nikbu kostituzzjoni ġdida. Convince me, I'm not convinced yet. Tajjeb? U l-istess meta nara bidliet fl-ambjent urban jew l-ambjent naturali. Ngħid ma din
verament kellna bżonna, ma stajniex ngħaddu mingħajra jew nkella imbidlu il-parametri tagħha. Jiġifieri dik parti mill-karattru, mit-temperament tiegħek. Le, huwa ċar ħafna fajnejja li, minħabba żieda tal-popolazzjoni żgur kellna bżonn iktar postijiet fejn uqogħdu, dik fiċ-ċert. Ukoll bidliet fil-living standards. Ġifieri fis-snin 60 il-klassi medja b'mod partikolari u mbagħad mis-snin 70 anke l-klassi ta' ħaddiema rridu djar akbar u iktar komdi u f'dawk is-snin inbnew ħafna blokki ta' appartamenti, kif ukoll blokki ta' terraced houses u villelli kienu sbieħ ħafna, spazjużi, pjanati, mhux ħażin, etc. Anke l-estates tal-gvern li kienu għal social housing, illum il-ġurnata tajt kemm huma isbaħ, iktar ordnati, hemm ħafna iktar ftuħ mill-gribeċ li tilajn ta' Slima San Ġiljan u kull fejtara. Is-swieqi. Mis-snin kien hemm deteriorazzjoni kważi fil-kwalità. Tlifna, ġifieri jiena nistaqsi ħafna il-periti tagħna x'għandhom f'moħħhom meta jibnu jippjantaw ċertu bini. Ġieli titkellem ma' periti? Iva, ġieli nitkellem ma' periti, mhux kollha jaraw il-ħaġa bl-istess mod kif nara jien. Naturalment napprezza li jista' jkun hemm veduti differenti. X'inhu l-iktar argument perswasiv li smajt minn perit għal mod li qed niżviluppaw? Qatt ma smajt argument perswasiv. Sempliċement irrispetta l-argument għax għandi ħafna fuq livell bażiku umani. Għandi ħafna ammirazzjoni għal dawk il-periti, pereżempju, li jirriabilitaw bini li kien mitluq, eccetera, iżommu l-karattru tiegħu imma jbidlulu wkoll l-użu b'mod illi la jtellef l-ambjent urban u laqqas joffendi l-komunità, il-ġirien. U hemm għandna periti ta' dak it-tip. Il-Belt and Project isbieħ ħafna. Anke postijiet oħrajn. Anke lej il-Kottonera hemm. Ekku. Nasef fil-fatt id-dijamant ta' Malta huwa l-Kottonera u l-Belt. Meta tmur hemmhekk. Basta, għaxmbati you can have too much of a good thing. Mela, l-imdina salvajnija għal-kem il-palazzi kienu għedin jidbatlu, etc. Imma l-lum, l-imdina saret isa heritage park, mux belt propja. Kullum kien bil-restoranti u l-bars. Niftakar f'Żożiti kont nħobb ħafna mmur l-imdina bil-lejl. Nitpaxxa biskiet, bidlam, etc. Illum tmur l-imdina bil-lejl, najt imsiken min għadu joqotaw, għax bit-turisti zaza ikantaw fit-toroq. Il-belt l-istess qed jiġri. L-imdina jena stret titqabbadni dan is-sens, kważi ta' d-diqa, kważi li din mhijiex dan mhux villaġġ ta' vera. Kważi dam raħal falsi, so. Team park saret, team park. Anka naħseb jista' jkun għax imdawwar bis-swar. U evidenti ħafna li mdawwar bis-swar. Inti tidħol minn sur u jekk tibqa' miex ħatasal f'sur ieħor u meta tmur jinnna fil-fontanella tara l-iswar vera ċari, għanzi tkun parti mill-iswar f'dak il-punt, u jisu emmek kollox maqtuħ anka x-xorta ta' nies li jiexu emmek, ġeneralment ikollhom xi 17 kull jom wara jisimhom, id-dar ikun tajjelhom il-buż nannu, u jisom asuma saċ parti mis-soċjetà Maltija kif nifhimha jien. Tipo ftit kelli interazzjoni ma' dik ix-xorta ta' kważi klassi nobli jew ir-residwi ta' klassi nobli Maltija. Hemm dawk il-fatturi kollha. U mbagħad għandek ħafna minnhom biċċa kbira minnhom ma' Maltin bħalna. All right, forsi għandhom il-palazz fejn jgħixu, għandhom xi titlu baruni ta' hekk u konti ta' hekk, imma mal-bqija huma Maltin bħalna. Hemm bl-istess ambizzjonijiet u interessi, eċetera. It-traċedja hija li l-biċċa kbira tal-belt illum saret għall-entertainment. Tella li fuq l-screen, Julian, il-popolazzjoni tal-imdina hija 193. Skon Google. Dak ma jafimx. Trid tara ċensiment ma mhux iktar minn 250 żgur. November 2021.
Jaff fil-Covid emigraw xi ftit. Għalek kont għalek għat maltajt ma' imdinjan, imdinjus. Midjan. Midjan. Midjan? Google. Midjan. Sounds pretty average. Median u average ħaġa differenti. Taħħana, taf li jena. Jien naħseb, ħlif fi ftit mill-palazzi li hemm u l-bini li hemm, in-nies ma jistawx jgħajsu iżjed fl-imdina. Propju għax saret theme park. Mela. Enerġa nkwadraw naqra il-konversazzjoni. L-isfida ambientali. Mela, it-tieni sfida hija l-isfida ambientali. U tafx qed tistaqsi wkoll l-ewwel waqt li qed tajda issa qed tajda b'ċertu frustrazzjoni meta saqsejtek isma' l-pjanar kif isir. U inti qed li batrament lapazzajnieh. U li ttieħdu ħafna deċiżjonijiet li kienu jew traskurati jew nieqsa minn interess għal-ġejjini. Jew għal-interess komuni, l-interess pubbliku. L-interess pubbliku. Però daw l-affarijiet inti qed tgħidhom li ftit minuti wara ma bdejt tispjega li l-istorja tal-legat Malti tal-Istat. U f'ħafna stanzi inti ħassejta li kienet importanti li tarraf li il-Maltin kienu kompetenti, il-Maltin kienu jisuhom ħafna ta' l-Ingliżi, anka fi żmien il-Kavallieri il-Maltin kienu ikunu l-konsulenti, l-udituri, il-Maltin kienu awdituri ġenerali, kienu attorney generals. X'ġara? Fej morna? Where did we lose? Mela. Il-modija. Kull pajjiż, bħal kull bniedem, sawa, jgħaddi minn fażijiet ta' ħajtu, meta kultant ikun qawwi, moħħu hemm, qed jirnexxi, u oħrajn meta tibda jibda jmajna. Majna, u mbagħad forsi tarġa' tieħu s-saħħa, eċetera. U l-istorja ta' kull pajjiż għandha dawn iż-żminijiet tajbin u żminijiet inqas tajbin u kultant żminijiet katastrofiċi. Issa, li ġara huwa naħseb jien li wara l-indipendenza ħloqna modell ekonomiku li ma kienx integrat tajjeb mal-viżjoni soċjali għal pajjiż. U dan huwa limitazzjoni tal-Istat Malti. L-Istat Malti f'ħafna mill-attivitajiet tiegħu huwa effiċjenti u effettiv. Saħħa, edukazzjoni, u anke li l-in minn hemm ħafna affarijiet diplomazija Maltija, effettiva immens. Ħafna mill-liġijiet li jgħaddu mill-Parlament jgħaddu b'vot unanimu wara studju, skrutinju bir-reqqa. Sfortunatament fl-aħbarijiet ma tantx nagħtu attenzjoni għal dawn l-affarijiet. Jew jekk nagħtu attenzjoni tkun biex ngħidlek propaganda partiġjan, ara kemm sejrin tajjeb, eċetera. Allura m'hemmx kredibilità. Imma jekk wieħed joqgħod attent, ifittex każijiet l-istatistika u jħares lejn l-assiem, lejn kollox, jara li hemm ħafna żoni ta' eċċellenza fejn eċċellaw. Hemm oħrajn li huma tajbin, effiċjenti, ma xejn partikolari, u mbagħad hemm oħrajn li huma batuti ħafna. Nista' nistaqsik li huma żoni fejn eċċellaw jekk jogħġbok. Hemm uħud mis-servizzi pubbliċi li huma tajbin ħafna. Is-servizz tas-saħħa. L-edukazzjoni għolja. Terzjarja ġifieri. Terzjarja. Anke l-sistema edukattiva tal-Istat naħseb li tajba. U li hija integrata, u dan huwa punt importanti, integrata wkoll ma' Ok. Is-sistema edukattiva tal-Istat, l-edukazzjoni li jipprovdu l-iskejl tal-Knisja u l-edukazzjoni li jipprovdu l-iskejl indipendenti, dawn hemm ċertu koerenza bejnietom. Allura għandna sistema, dik tfisser sistema, għandek partijiet differenti li jaħdmu flimkien ma' xulxin ban wieħed u jipproduċu riżultati tajbin. Ili ħabtuha ma' dawk ta' pajjiżi ħafna kbar, ħafna iktar sinjuri minna. Imbagħad hemm oħrajn
li huma ħafna inqas effiċjenti jew effettivi. U hawnhekk nara id-djufija ewlenija fl-Istat Malta bħalissa hija l-awtoritajiet regolatorji li jissorveljaw oqsma ekonomiċi vari. Sewa il-qasam finanzjarju, l-qasam tat-turizmu u tant oħrajn. U fuq kollox il-qasam tal-pjanifikazzjoni tal-użu tal-art u tal-baħar u tal-arja wkoll. Sewa, għax dawk ukoll huma parti mit-territorju tagħna. Issa, fej jaħdmu tajjeb daw l-autoritajiet regolatorji? Fej issib autorità li għandha autonomija effettiva li ma jistax jaqbad kull ministru jew galoppin tal-ministru jidħolu jgħidlu le dik mhux hekk, f'dal-każ inti trid tagħmel hekk. Mela jekk għandek bord b'saħħtu li japprezza l-awtonomija li għandu nies kompetenti fih, ġeneralment issib regolatur effettiv. Oħra, li jkollok liġi li tatik setat biżżejjed biex taqdi l-funzjonijiet tiegħek. It-tielet, fej għandek industrija jew qasam ekonomiku fej hemm kompetizzjoni imma mhux kompetizzjoni li tantija akkanita li tiġġeneralek pereżempju tentazzjonijiet ta' korruzzjoni, ta' konflitt ta' interess, eccetera. Mela, għandek oqsma pereżempju bħal komunikazzjoni, telekomunikazzjoni, huma regolati tajjeb. Għax dawn il-kondizzjonijiet huma sodisfatti. Imma il-qasam li huwa l-pedament ta' kollox, il-pjanifikazzjoni tal-użu tal-ispazju, tal-art, tal-baħar u tal-ajru, hemmhekk għandek dil kompetizzjoni straordinarja, għandek diskrepanzi qawwin ħafna fil-poter li għandhom, l-influenza li għandhom stakeholders varji, ma għandek il-kontratturi b'qawwa enormi. Mbagħad għandek il-residenti ta' lokalità li ftit li xejn għandhom għodod biex jinfluenzaw id-deċiżjonijiet. Għandek awtorità li mhix autonoma, fil-veru sens tal-kelma autonoma, għandha missjoni fuq kollox. Ma jagħmilx autonoma. Kif jinħatar il-board, is-setat li għandu l-board, l-abilità tal-ministru jew tal-ministeru tal-gvern li influenza d-deċiżjonijiet tagħha, il-tqassim ta' ġurisdizzjonijiet. Nista' naqbdu speċa xem dwar il-mod li jinħatar il-board pereżempju li ma jagħmlux autonomu? Jekk il-board jinħatar biss mill-ministru mingħajr konsultazzjoni, mingħajr ma hemm kriterji ċari fuq kif jingħażlu n-nies, eċċetera. Bħalissa jinħatru? Le, fil-każ tal-Planning Authority għandek rappreżentanti ta' stakeholders varji, ġifieri l-Ministru m'għandux diskrezzjoni assoluta, imma għandu influenza kbira fuq il-ħatriet. Oħra, min jaħtar il-Chief Executive, jekk hux il-Ministru jew il-Board, dik tagħmel differenza. Jekk kienu il-Board mingħajr intħil ieħor minn kwalunkwe sors, aktarx li jaħtru xi ħadd li jaqdi lill-board tajjeb. Ma jekk il-CEO effettivament huwa il-ħatra tal-Ministru, irid jew ma jridx il-board, mela hemmhekk ukoll għandek l-influenza tal-Ministru. L-influenza partiġjana, naturalment, il-Ministri li għandhom ħafna intenzjonijiet tajbin u jagħmlu ħafna xogħol tajjeb, ġifieri ma rridx niftiem ħażin li kollox ħażin, altru li le. Imma naturalment huma dejjem għandhom f'moħħhom jekk inhiex se nkun elett jew le. U l-effett ukoll fuq il-voti tal-partit tiegħi. Allura, bil-fors ikun hemm konsiderazzjonijiet ta' natura ħansejħla parzjali jekk mhux partiġjana. Sewwa, allura il-board, l-autorità regolatorja f'dak il-każ
ma taħdimx bċerta autonomija. Però għadek kif semmejt speċa dal-inċentiv tal-voti. Wieħed jara, jew jaħseb jassumi li sfreġu ambientali għandu jnaqqaslek il-voti. Mux timmassema Ma mekk issa nidħlu fit-teorija ta' kif jivvotaw in-nies. Hija komplikata ħafna. In-nies jivvotaw għal fuq ħafna kriterji, mhux dejjem jivvotaw fuq kwistjonijiet ambjentali għaliex mhumiex dawk li jmissuhom direttament jew essenzjalment. Jistaw jivvotaw għaliex dejjem jivvotaw għal dak il-partit. Jew għax jafu li dak il-kandidat tajjeb u jgħidu jekk ikonna bżonn lajnuna nafu għandin nirrikorru. Fil-każ tal-ambjent għandek sitwazzjoni fejn hemm ħafna interessi. Sewa, imma dawn l-interessi huma frammentati immensament. Anke fost l-ambjentalisti, hemm qdiet u movimenti ambjentali bil-gżus. U daw ħafna drabi ma jaħdmux flimkien, għalkemm it-tendenza issa hija li jaħdmu iktar flimkien. Pereżempju meta nqalat il-kwistjoni fuq il-miżieb, li l-miżieb ingħata l-kaċċaturi, eċetera. Hemmhekk kellek jidhirli xi 70 għaqda li ħadmu flimkien. Għamlu dik il-kawża, eċetera. Imma dan huwa fenomenu żvilupp reċenti. Allura, f'dak il-każ m'għandekx blokk ambjentali li kapaċi jbiddillek ir-riżultat elezzjoni, ara fil-każ tal-kaċċa u l-insib. Hemmhekk għandek blokk qawwi li jivvota skont xi jwedu l-partiti. Imma għall-ambjent b'mod ġeneriku m'għandekx. Allura l-elezzjonijiet tagħna mhumiex influenzati bi kwistjonijiet ambjentali, la l-ambjent naturali u laqqas l-ambjent urban. U kif għadt fil-bidu, jien jidhirli li l-isfida l-kbira s-salina hija l-kwalità tal-ambjent urban. Imma meta tara ambjent urban dejjem ikraħ, anke kważi subkonxjament kun inqas kuntent. Dik ma timpattax il-fatt li naqsitlek il-kuntentezza, anke jekk forsi m'għandu ngħidx. Ma timpattax il-mod kif tħares lej partit li jkun qed immexxi. Bla dubju. Imma n-nies ukoll jivvutaw b'ħafna mezzi differenti, ġifieri mhux biss permezz tal-vot li nitfgħu f'elezzjoni għall-gvern lokali jew il-gvern nazzjonali, il-parlament, jistgħu jivvutaw b'saqajhom. Jgħidu s-swieq issa rvinat minn ħammur x'imkien ieħor. Mingħajr wisq ma jaħsbu li x'imkien ieħor ukoll kapaċi jkun irvinat. Sewwa, nafu li hemm ħafna żgħażagħ speċjalment li jgħidu mela l-futur tagħna mhux hawnhekk, nagħmlu l-ġejjieni tagħna x'imkien ieħor f'pajjiż ieħor. Jiġifieri hemm fil-politika, fil-public policy nitkellmu fuq exit li nirtira għal kollox minn dal-ambjent għax m'għandniex tajjeb. Voice li nibda nikkampanja, norganizza ruħi, nagħmel alleanzi ma' għaqdiet u individwi oħra, u mbagħad hemm loyalty li ngħid jien dal-ambjent li naf nibqa' fih. Meta tgħidu l-ambjent qed nitkellmu fuq il-partit. Jew anke l-istat, jew in-nazzjon. Jien Malti naf li għandna daw id-difetti imma jiena Malta nibqa'. X'tellajt hemmhekk ġu? Mela dan huwa survey li għamlu l-Malta Today f'Ottubru ta' 2021. Fej bażikament saqsew lin-nies x'inhuma l-iktar issues importanti għalihom. L-ambjent ġi fit-tielet post wara disposable income u l-ekonomija at 21%. To compare, the economy had 40% of the vote. So double. Ma understandable, Sejt me kien that's the economy stupid.
Tlana Reagan laqqas Clinton, minn għeda kellu tendenza għeda. L-ekonomija dejjem hija tipprevali fuq il-topics l-oħrajn, imma. U f'kull demokrazija. F'kull demokrazija, eżatt. Aktarx. Fil-kastana forsi iktar minħabba l-esperjenza ta' vulnerabilità ekonomika again storika. Minn hemm ġiet din l-ossessjoni tal-istat li bil-forsi tħares u jipprovdi l-impjigi. L-impjigi, l-flus. Ifhem meta tara li l-ġerarkija ta' Maslow ukoll tara li l-bniedem l-ewwel irid jaqdi daw il-ħtiġijiet fundamentali u mbagħad hemmhekk jista' jibda jibni fuqhom. L-ambjent sar eżistenzjali, kwestjoni eżistenzjali. Għalfejn tajtek? Għaliex jekk l-ambjent ma jibqax jisostnina u diġà hemm strains enormi, ġifieri mhux biss l-użu tal-art, imma pereżempju l-ilma u l-enerġija, il-kwalità tal-arja. In-nuqqas ta' spazji fejn nies jistgħu jirrekreaw ruħhom, jiġġeddu, jistrieħu. Dawn huma kwistjonijiet eżistenzjali. Familjari ma' akademiċi li forsi qed jagħmlu studjus tħarriġ fuq dan ix-xogħol ta' riċerka. Hemm ħafna akademiċi fl-Università ta' Malta u anke postijiet oħrajn li jistudjaw. Is-sitwazzjoni Maltija qed nistaqsi ġifieri. L-Università ta' Malta hemm ħafna dipartimenti u istituti li qegħdin iħarsu lejn dawn l-affarijiet. Li nara kurzitax forsi kun tajjeb li kun ġibu xi mistenni. Ma nixtieqx nikkummenta fuq sħabi l-akademiċi, ngħid dan biss. Anke fl-akkademja naħseb ma qatt maħniex naħdmu b'mod holistiku. Allura maħniex qegħdin insawru viżjoni koerenti tat-tip ta' ambjent li nixtiequ. U nieqaf hemm. Għalfejn inti daqshekk kelma bl-Ingliż hija trepidation li ma tikkummentax iktar fis-sens m'intix qed tagħmel xi kritika mhux qed tgħidha kollha viljakki altri li mhumiex. Qed tagħmel kritika kostruttiva biex ikun hemm iktar armonija. Ma nistax nitkellem għal-jum. Ngħid dan biss, osservazzjoni. Ix-xewqa tiegħek li jkun hemm iktar kooperazzjoni. Li jkun hemm iktar xogħol flimkien li idaħħal iktar disċiplini varji biex timbena viżjoni ġdida, koerenti u fattibli tat-tip ta' ambjent li il-Maltin tal-lum u ta' għada jistgħu jgħixu fih ma' ċertu benessere. Alright, mela, u qed inħoss li iżna t-tielet sfida badnija minn għal-maħabbarnija kienet il-governanza. Il-governanza. Issa din tinkorpora ħafna affarijiet. Il-governanza titratta dwar kif jintuża l-poter għal skopijiet komuni. Grazzi tal-li tissegu, nittama li t-taħdida toġobkom. Qabel ma nkomplu sempliċement nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li jagħmlu dan il-podcast possibbli u għal daqsant nirrakkomanda li fejn tistgħu kemm tistgħu tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti tagħhom. Ovvjament għandi affinità għalihom għax huma l-azzjendi li jiżguraw li dan il-podcast ikompli. Daw l-azzjendi huma Derek Meats kif ukoll il-Hungry Hippie, il-Browns, l-Apex Media, il-Vinja Capricci u l-Maple li dal-aħħar nikkonsma naqa' sourdough minn tagħhom mhux ħażin u nirrakkomanda ħafna għax one type għaddiet għax m'għandux fis-sens tajjeb għaddieta, ma jħaxxinx għax għandu il-glycemic index baxx u għal daqstant ma jkollokx dik l-insulin spike li jkollok b'ħobb ieħor, apart li huwa tajjeb ħafna għandhom tomid varji, insomma immensament nirrakkomandah. Grazzi l-Garmin, il-Kutriko, il-Cabs kif ukoll l-Istretta, patreon.com/John Mallija, jekk tiġu saw, għamlu l-kom grok. It's very nice, very nice. Come, you with us, come. Yeah, you speak you come to the Patreon of the Jonathan. He's a nice boy, that when I know him long ago. All right, Lana. Ma, all right, Edin rolling. All right. Ma, kalli tista tiħafa xeġdet, tamluk program.
Ma l-ura fl-studio edin għawek ma' Professor Warrington għed nitħattu dwar it-tiswir tal-Istat Malti, relazzjoni tal-Malti mal-Istat, l-istoria tal-Istat Malti li tmur l-ura kemm jiġu dawk? Kważi 500 sena. Kważi 500 sena, neqsin 10 snin, jew neqsin 7 snin. U l-sfidi amministrativi, soċjali, politiċi li għanna fil-ġejni, pero qabel ma tlaqt, ftit naqamu xazin qabel ma tlaqt, il-Julian saqsejtu kemem Maltin, ċoħe, kemem uħut li kienu barranin li nataw iċ-ċittadinanza Maltija dal-axħar sena biex nieħu idea dak il-numru xinu. U dak il-numru huwa 339 fl-2022 u fl-21 kien xi ħaġa simili, le? 421. Ġifieri n-numri mhumiex eżorbitanti u wieħed jistaqsi kemm minn dawk huma nies li xtraw il-passaporti. U għet tistaqsi għax, ovvjament tagħmel differenza kif ħarsu l-perċezzjoni tagħhom jekk bil-ġebber tagħhom dawn nafu mhumiex residenti, mhumiex involuti politikament, m'għandhomx dik il-ħajra spiex. U anka x'torbot ma' xi ħaġa li probabbli ħan nitkellmu dwar aktar quddiem, ċew din it-tendenza li l-voter turnout dejjem qed tiġkienu kellna record low fl-aħħar elezzjoni kien ma jkollna daqshekk ftit nies jivvutaw mis-66. Mela, tlaqna lura għall-ixu tal-governanza li ovvjament tkellimna nqar dwarha fil-verità, però inti tajtna wkoll issa il-parametri li qed tara inti. Mela il-governanza fissirnija bħala il-mod kif u l-mekkanizmi li bihom is-seta jew aħjar il-qawwa power tkun eżerċitata għal skopijiet komuni. Mhux se nidħol fl-interess pubbliku imma skopijiet li in-nies għandhom interess fihom. Issa l-governanza tissawwar minn żewġ elementi kbar. Għandek f'demokrazija, f'sistema demokratika, għandek il-kompetizzjoni elettorali bej partiti politiċi u mexxejja li ikunu jixtiequ jieħdu f'idejhom it-tmexxija tal-gvern eżekuttiv biex iwettqu l-policies tagħhom. Mbagħad għandek l-element ieħor li huwa il-mekkaniżmi komplessi ħafna u dejjem jiżviluppaw iżjed li bihom jittieħdu deċiżjonijiet kollettivi, policy making, jitwettqu policy implementation u ikunu evalwati, riveduti policy review jew policy evaluation skont il-ħtieġa. Dan huwa statement naqra waħda skiet, ġifieri ir-realtà hija komplessa immensament u dawn iż-żewġ elementi l-ħin kollu jitħaltu ma' xulxin. L-isfidi. L-isfidi. Inti daw, by the way, daw l-sfidi għtajt huma l-sfidi għal 100 sena li ġejjin. Meta ġejjhom li. Mela. Ħanibda bistqarrija li forsi llum ħafna nies huma xettiċi dwarha. Meta wieħed iqis kollox, jien jidhirli li l-Istat Malti għandu governanza bej wieħed u ieħor tajba. Fis-sens li tipprovdi servizzi essenzjali lil maġġoranza kbira tan-nies, għaw ċertu ordni fil-pajjiż u għalkemm hemm kompetizzjoni qawwija akkanita ħafna politika, imma d-demokrazija bejn wieħed u ieħor mhux biss tiffunzjona imma wkoll għadha qed tiżviluppa. Hemm forzi ġodda li qegħdin jaħdmu fil-pajjiż, però hemm problemi ta' governanza. Waħda minnhom hija li kollox juri u mhux qed nitkellem issa fuq l-iskandli li nisimgħu bihom fil-aħbarijiet. Imma l-istħarriġ ta' ġurnalisti, l-istħarriġ ta' istituzzjonijiet tal-istat stess li juri li hemm problemi ta'
performance f'ċerti oqsma tal-istat, inkluż oqsma li huma fundamentali. Per eżempju għal buon ordni għall-istat tad dritt. Minħabba fekk, l-istat tad dritt qiegħed jitnaqqar. The rule of law qiegħed jitnaqqar. Jekk trid nispjega x'inhi rule of law. Jekk jogħġbok. Ħanaddi għal problemi l-oħrajn, imbagħad nistgħu nduru. Ħanħu nota? Okay, mela. Hemm ukoll problema li qiegħda tikber ta' dik li bl-Ingliż insejħula grand corruption. Mela. Grand corruption ġejja mill-fatt li l-istat għalkemm jagħtem biex jiffaċilita l-ħajja ekonomika u soċjali, imma jagħmel dan billi jagħti patronage, jagħti kuntratti, impigi għal servizzi, eċetera. Illum il-ġurnata uħud mill-kuntratti huma ta' portata enormi, qed nitkellmu fuq kuntratti li jiswew mijiet ta' miljuni ta' euro, mhux kuntratt ta' 50,000 jew 100,000 sewwa. F'kull pajjiż procurement dan loti ta' kuntratti għal servizzi u xajdunhom goods huma dejjem problematiċi. Jistgħu jsiru żbalji kbar ta' pjanifikazzjoni, difetti fil-kuntratti, jista' jkun hemm korruzzjoni, eċetera. U fil-qasam ta' procurement jidher li hemm problemi serji. Żgħar u kbar. Dik hija t-tieni sfida ta' governanza, it-tielet waħda hija li l-għażliet li jsiru mill-gvern, ġifieri policy making, mhuwiex parteċipattiv. L-eżekuttiv jiddeċiedi, forsi jiftiem ma' xi lobby partikolari u l-lobbying qiegħed jiżdied f'Malta u tittieħed deċiżjoni. Mbagħad naturalment ikun hemm reazzjoni. Aħna ma konniex ikkonsultati, dina lilna se teffettwana. Ħażin. M'għandunajniex li se jkun hemm daw il-konsekwenzi. Kull darba li tiftaħ il-gazzetti jew tiftaħ it-televiżjoni jew tiftaħ il-Facebook u tibda tara il-konsegwenzi li mhumiex maħsubin ta' deċiżjonijiet li jittieħdu in kamera, behind closed doors. Dik hija element ieħor ta' problemi ta' governanza li għandna. U l-aħħar problema hija il-partiġjanizmu li kultant huwa eżaġeratu jkollu effetti li għandhom konsegwenzi serji għall-integrità tal-istituzzjonijiet. Iż-żewġ partiti l-kbar meta jieħdu f'idejhom it-tmexxija tal-gvern iridu jikkolonizzaw l-istituzzjonijiet tal-istat bin-nies li għandhom fiduċja fihom. Mhux neċessarjament għaliex huma nies kompetenti jew nies ta' integrità, imma għax daw huma parti mill-familja mit-tribu tagħna. Tajjeb, dan ħadim li fil-kampanja elettorali, liħor tani pariri legali, eccetera, eccetera. Allura, ssib li l-bordijiet tal-gvern, ħatriet f'karigi pubbliċi, eccetera, jingħataw pjuttost fuq kriterji ta' natura partiġjana aktar milli kriterji ta' mertu tekniku. U dik hija sfida. Fl-assiem meta tqishom kollha flimkien dawn l-elementi qegħdin inaqru l-effettività tal-istat u kultant foqsma li huma vitali kemm għall-ħajja soċjali kif ukoll għall-ħajja kummerċjali. U hawnhekk nerġa' niġi lura għall-istat tad-dritt, the rule of law. L-istat ta' dritt huwa stat, mhux fejn għandek ħafna liġijiet kif ħafna drabi naħsbu. L-ewwel reazzjoni meta jkun hemm xi ħaġa hija għax diġà qegħdin nirresqu jew nabbozzaw abbozz ta' liġi biex dil ħaġa nirrimedjawha. Forsi tgħaddi l-liġi u mbagħad l-ebda effett ma tara. L-affarijiet hekk kienu hekk baqgħu għalkemm għaddiet il-liġi. Dak mhux l-istat tad dritt. L-istat tad dritt huwa stat fej il-liġi
mhux biss hija tajba fiha nnifisha għax infassla bir-reqqa, biħsieb, eċetera, imma għandha ċerta awtonomija mill-imbottatura ta' forzi politiċi, interessi privati, eccetera. Meta jiġi, allura għandha ċerta stabilità. In-nies jafu x'inhi bej wieħed u ieħor, x'huma l-obbligi u d-drittijiet li għandhom taħt il-liġi u hemm mekkaniżmi biex dik il-liġi tkun infurzata b'ġustizzja, mhux arbitrarjament. Sewwa mela jekk għandna qed nivvinta każ sewwa, imma affarijiet li jiġru ta' spiss pajjiżna, mela kien hemm sensiera ta' inċidenti. U f'kull każ kellek jew element ta' xorb jew inċidenti ta' traffiku qed ngħid. Jew elementi ta' xorb jew nkella elementi ta' droga. Mela għaddejna liġi biex ikun hemm il-breathalyzers. Għamlu ġimma l-pulizija faqgħu it-toro, waqfu l-karozzi biex jagħmlu l-breathalyzer, għaddi dik il-ġimma u sparixxew il-breathalyzers u malajr jarġaw il-problemi jarġaw jitfaċċaw. Kien hemm inċident gravi fuq post fej jittella bini jew jitwaqqa bini u għaddiet liġi malajr biex tiddefinixxi aħjar id-dmirijiet tal-periti, tas-site managers, eccetera, eccetera, u l-kwistjonijiet ta' kumpens għal-ġirien u għal min ikun vittma ta' dan, jgħaddu ftit ġimgħat u tarġa'. Għandik eżempju ċar. Hija problema ta' enforcement imma nifmek sew. Mhux biss enforcement, hija wkoll kwistjoni ta' kif is-sistema politika tirreaġixxi għal problemi li mhumiex biss inċident darba imma sistematiċi li dawn hemm pattern tara dejjem għaddej. Nuqqas ta' reflessività. Antik eżempju prattiku li għaddejt minnu jien xi snin ilu. Mela jien noqgħod fit-triq fis-swieqi fejn kull sena dit-triq u oħrajn madwara ikunu dikjarati bħala żona turistika. Mela ma jistax isir twaqqih ta' bini u tħaffir matul dawk ix-xhur jew il-ġimgħat. L-ewwel mill-ewwel ngħid, għaliex żona turistika biss? Jien ċittadin mhux aqwa minn turist, għaliex ma inżommu ċerta ordni minħabba turisti u mhux minħabba. Hemm diġà element ta' diskriminazzjoni gravissimu. Waħda. It-tieni, kif l-għada, dal-każ li qed ngħidlek, l-għada li ħareġ l-avviż dar faċċata tiegħi titwaqqa u beda tħaffir, storbju, tħaħen, ħmieġ, trakkijiet, jimblukawlek il-garaġijiet, eċetera, eċetera. U għaddin minn is-sens sapportija, għax il-bieraħ b'ħafna pubbliċità ħarġet din il-lista tat-toroq. U ċempilt dak iż-żmien il-Building Regulation Office. U tibda tinduna li mawx serjetà fil-ħaġa, mela qed nirrapporta li qed isir twaqqif dit-triq, eċetera. Imma trid tieni d-dettalji tal-indirizz, eċetera. Ruħi, il-bini għadu kemm twaqqa, ma nafx it-numru sparixxa, l-isem tad-dar sparixxa. Tina il-PA number. Ħriġt l-avviż ta' PA ilu l-sparixxa, imma ikkalkulajt li aktar ġdin il-numru, dan il-numru ekkien. Ġajt ċempilt. Ejva. Deduċejta di mort fuq is-sit tal-PA? Le, mort nara. Il-numru tal-bib tad-dar mhux il-PA number fimta korrekt, skuża. Il-numru tal-bib tad-dar din number X, l-oħra Y mela in between kien hemm dan numru. Ok, irġajt ċempilt, irġajt spjegajt l-uffiċjal, very polite, eccetera, ħadli d-dettalji, eccetera. Inċemplulek lura, u ngħidulek jekk ussew jew le, ma ċemplux. Stennejt ġurnata, stennejt jumej. Urġajt ċempilt lura. Iva bilħaq, aħna batna ta' l-ispetturi biex jaraw f'dak il-każ, kombinazzjoni, kien hemm eżenzjoni mill-avviż legali. Niftakar fuq li ma kriterja. Fuq li ma kriterji. Intom tridu tiddieħku bin-nies. Ma setax jispjegali l-kriterji.
jekk kienx hemm urġenza, jekk kienx hemm L-għalli dik it-tweġiba. Jiddieħ insultato. Tħossok insultat, eżattament. Il-BCA, insejt kemm qegħdin numru, kemm qegħdin numru żgħir, xi numru redikolu u suppost daw kienu jinforzaw fuq ma nafx kemm il-1000 sit għaddejn f'daqqa ġifier daw ħanfaqqa numri ma xi 5 uffiċjali ispetturi li rridu jkopru xi 5000 sit jew xi ħaġa redikola. Redikola. Imma narġa' mmur lura. L-istat ta' dritt, the rule of law, mhix kwistjoni biss ta' infurzar. Mhix kwistjoni biss ta' kemm għandek liġijiet. Hemm ħafna affarijiet. Xi sawwar aktar? Fuq kollox irid ikun hemm min-naħa tal-leġislatur ċertu spirtu ta' ġid komuni li jmur lilin mill-interess privat. Waħda. U din mhix faċli fl-ebda Is-sens li isma' jien jagħtaw f'kariga pubblika mhux biex inħares l-interess tal-votanti tiegħi jew għar ta' min jiġi ixaħħam, imma jinqiegħataw biex naqdi l-pajjiż kollu kemm hu. Issa, mill-ġdid nenfasizza li ħafna mill-leġislaturi tagħna, il-biċċa kbira mill-leġislaturi tagħna għandhom dan is-sens. Imma mbagħad hemm ukoll fatturi li telfuh dan is-sens. Mela għandek l-ispirtu tal-leġislatur. U mbagħad l-ispirtu wkoll tal-eżekutur. U t-tielet ħaġa li Malta għal żmien twil kienet nieqsa jekk għandekx spirtu ċiviku u organizzazzjoni ċivika li kapaċi iżomm lill-uffiċjali pubbliċi mill-Ministru l-isfel kontabli. Issa, dik kienet nieqsa. Meta bdew il-Kunsill Lokali bdiet tiżdied u matul l-aħħar 20 sena u brata iktar maġla matul l-aħħar 10 snin tfaċċaw ukoll ħafna qdiet volontarji li għandhom dan is-sens ċiviku li jgħidu din kienet deċiżjoni żbaljata, ma kienx hemm biżejjed konsultazzjoni, eċetera, u jgħidu mela se nagħmlu protesta, se nagħmlu kampanja, se nħarku lill-gvern jew lill-awtorità, eċetera. Imma biex bħalissa il-firxa tal-poter, tal-qawwa, tal-influenza fuq il-ħajja pubblika tant hija skewed favur interessi kummerċjali qawwijin illi diffiċli biex tirbaħ. Il-qudiem għandha mnejn tinbidel. Imma m'hemmx garanzija li tinbidel. Jien nara ħafna sinjali li qawli t-tama, imma ukoll bejn u bejn ruħi u ġieli anke mal-ħbieb u attivisti tajt qalbi li sakemm indum ħaj nara li l-bilanċ isir iktar eku, iktar ġust. Hemm ħafna inċentivi biex dak il-bilanċ jibqa' fil-pożizzjoni li qed bħalissa. Ħaġa oħra li naħseb ta' min inżida għax hija reali. Iċ-ċittadin ukoll kultant ikollu konflitt ta' interess ukoll. Jien l-ewwel wieħed ngħid issa li qed noqrob lejn l-età tal-pensjoni, sewwa u naf kemm baxxa l-pensjoni, eċetera. Ġieli ngħid bejn u bejn ruħi, issa kieku imbieħ dari l-kuntrattur ma jkollix somma f'idejja, forsi nsib xi post kwiet, x'imkien ieħor Malta jew Għawdex u nirtira hemm bil-kwiet. Allura għalkemm nixtieq li nara li l-liġijiet jissaħħew u l-infurzar jissaħħaw ukoll. Ma nixtieqx kultant meta ngħid nħares lejn il-ġejjini finanzjarju tiegħi, ngħid ma nixtieqx illi inxellef il-possibilità li nista' nagħmel kemm xa flus mid-dar. U tirtira b'mod komdu. Imma ir-reżoluzzjoni ta' fis-sens meta tikkonsidra dik
x'tagħmel minna fis-sens li jiena kif naħsibha jinġi li smajt ministri jgħidu b'mod vera baxx. Kieku din dilemma li qiegħed fiha inti spiexna, kieku inti ma twaqqaħħiex id-dar tiegħek u jkollok m'hemmhekk mhux il-punt. Il-punt huwa li inti qatt ma kellek toħolqu dak l-inċentiv. Eżatt. Ekku. Kull ċittadin m'għandux ikun biex għandek tkun ċittadin responsabbli, imma inti bħala leġislatur għandek torganizza soċjetà fejn l-inċentivi huma differenti. Eżattament. Fakkiet insiru spekulaturi biex ta' dik hija l-problema mhux kulħadd ikkonsidra Malta dal-aħħar 19 snin jekk kellek dar f'Malta kulħadd tagħmilha din il-konsiderazzjoni. Ħafna nies u kultant tagħtihom raġun qalu imbieħ nwaqqa jitellaw l-appartamenti, forsi għax irrid inċekken id-dar, eċċet. Jiena naf nies li kienu foqra, ġifieri naf nies li kienu foqra b'mod ġifieri materjali. Bijaw id-dar tazzija, jew waqqaw id-dar tazzija, id-dar tazzija saret 7 appartamenti u l-ġurnata sinjuri. Il-daw kiena ħanajdilhom ħażun għamilt. Le, imma l-problema kienet li kien hemm soċjetà li l-hemmhekk timbuttak. Dik hija problema. Mbagħad hemm kwistjoni wkoll ta' solidarjetà. Mela, sakemm it-triq fejn kont kienet kollha jew djar, terraced houses, kien hemm xi ftit vilel żgħar u żewġ blokki appartamenti u konna kważi mhux kollha konna Maltin, familji, eċetera. Aqqas kien jiġini l-ħsieb li nbieħ lil xi kontrattur, ma kif twaqqat l-ewwel dar, f'daqqa waħda f'temp ta' sentej inbiegħu 5 u din triq żgħira. Kollox jitwaqqa sa s-sena li għaddiet. Madwar l-appartamenti għaj, noqgħod fa' blok żgħir ħafna ta' appartamenti, kien hemm 5 contiguous building sites. Fuq wara, fil-ġemp, faċċata. Mbagħad ġieli tajt isma' id-dar tiegħi ma tantx għada abitabbli, speċjali d-dawl fuq wara m'għandi xejn, galleriji jagħtu għal fuq il-bitħa. Mux bitħa, l-kamra ta' sodda. 10 pidi l-bot, spiċċat il-bitħa ta' warajja, spiċċat il-ġnien li kienem warajja, eccetera. U daw bil-galleriji tagħhom jħarsu fuq il-kamra ta' sodda. Umbat, mux kwistjoni biss mela ta' flus, għadu abitabli l-post, għadni nħoss li jem nis li nafhom, jew jitfaċċa wiċċa l-ġimgħa, u mbagħad 3 ġimgħa ta' wara, u mbagħad nagħmlu xahar bl-appartamenti battala, u mbagħad ġew l-istudenti tal-Ingliż. Il-post m'għadux post li tħossok komdu li hemm ċertu ġabra, ċertu sigurtà u hekk. U twieqi partikolarment dal-aħħar ftit snin vera kien hemm assedju biex jimbena swieqi. Again, l-inċentiv biex tibni swieq kien wieħed għoli għax kif qed tajt inti naħseb kien hemm il-kirjiet għollew li dawk in-naħat. Allura inti tista' tiġi faċilment immotivat li tixxi appartament hemmhekk fuq ix-xifer ta' Paċeville, San Ġiljan, jiġifieri il-resort turistiku ewlieni, entertainment hub. U d-dormitorju ta' Paċeville, hekk nistħajlu fil-verità, d-dormitorju ta' Paċeville. Mela, li rrid insaqsik kien fuq l-ispirtu ċiviku. Jien bniedem li id-definizzjonijiet inħobbhom u nkun nixtieq nifhem naqra iktar mod tekniku jew forsi iktar definizzjoni, dettall ta' x'qed nitkellmu fuq l-ispirtu ċiviku. Okay. Mela, ħanibdew bil-kelma ċiviku. Din hija kelma ġejja mill-Latin li tfisser belt u dawk li jmexxu l-belt li għandhom li huma nies ħielsa u li għandhom rwol fit-tmexxija tar-res pubblika, tar-Repubblika. Ġifieri dak li għandu x'jaqsam magħna l-kol. Tajjeb, kważi t-terminoloġija kollha fi xjenza politika ġejja jew mill-Grik jew mill-Latin. Mela, is-sens ċiviku ġej mill-fatt legali
u soċjali fl-istess ħin ukoll ta' ċittadinanza. Kollha għandhom l-istess seruq. Fir-Repubblika Rumana tal-antik, Repubblika ta' Rumana klassika, iċ-ċittadin kien dak li kien ħieles, jiġifieri mhux il-sir, tajjeb, li kellu l-proprjetà u li kellu kemm id-dritt kif ukoll id-dmir li jieħu sem fil-ħajja pubblika, fit-tmexxija ta' din il-komunità. Illum il-ġurnata ċittadinanza għandha naħseb jien sens kemm f'ċertu punt iktar wiesa. Mhux bil-fors li tkun sinjur biex tkun ċittadin. It-tieni għandu iċ-ċittadin għandu ħafna iktar drittijiet milli kellu dak iż-żmien fir-Repubblika Rumana. Is-sens ta' obbligu naqas fl-istess ħin ukoll. Is-sens ċiviku jien narah bħala ħeġġa u dispożizzjoni biex l-individwu jissieħeb ma' oħrajn fit-tmexxija u fit-tiswir in the development of dak li konċernana il-kol fl-imkien. Issa jista' jkun sens ċifiku tan-nies li għajxu fit-triq li kull nar taħat, per eżempju, jagħmlu nofsija jiġbru l-iskart fit-triq. Dak huwa espressjoni ta' sens ċiviku. Jista' jkun in-nies li joħorġu għal politika kemm nazzjonali kif ukoll lokali. Sewa joqogħdu għall-elezzjonijiet, eċċetera, jkunu kandidati. Jista' jkun ukoll is-sens ta' dawk in-nies li jingħaqdu faqdiet volontarji biex jagħmlu kampanja għalhekk u għalhekk u għalhekk u għalhekk. Naħseb jien li għal ħafna nies l-attitudni saret tiffoka ħafna fuq id-drittijiet u l-pretenzjonijiet li għandi fuq il-komunità u inqas enfasi fuq l-obbligu li għandi biex inħares l-interessi komuni bejnietna. Kif għadt, jien bniedem li għalkemm pessimist f'ħafna affarijiet, inħares ukoll lejn is-sinjali ta' tama li jagħtuni t-tama, jqawwu li t-tama. U waħda mill-affarijiet li tqawwili ħafna t-tama hija l-iżvilupp pass maġġel ta' laqdiet volontarji li jieħdu sem attiva il-biċċa kbira permezz ta' kampanji u ta' protesti fil-ħajja pubblika. It-tendenza hija biex nisfidaw deċiżjonijiet li jittieħdu mill-gvernijiet tagħna li ma naqblux magħhom jew nippruvaw ninfluwenzaw il-leġislatur biex il-liġi tinbidel f'direzzjoni li aħna nixtiequ li tinbidel, però ukoll hemm sens ċiviku anke li m'għandux jaqsam mal-politika imma il-ġid tal-komunità tagħna. Jew pereżempju l-ħarsien għall-ambjent mingħajr biss referenza għall-politika jew il-gvern. Mela għandek ħafna nies pereżempju għaddasa li jorganizzaw clean-ups ta' il-baħar. Raniero Borx kellna episodju miegħu, nillinkjawh għax nidem leġenda. Niftakar rajta dik il-podcast meta kont qed inħejja għal din. Ġifieri hemm ħafna sinjali pożittivi, ma kif għatlek jien nara li għalissa the balance of power għada ħafna fidejn il-Ministri tal-Istat u fidejn l-interessi kummerċjali il-kbar. U mela, mela, qed ngħidu li s-soċjetà ċivili b'xi mod għandha bżonn tieħu iktar minn din is-seta'. Iva. U kif ħadd tasal għaliha? Trid tasal għaliha billi tibqa' tinsisti u tagħmel kampanji, eċetera, u jekk nimxu lej sistema ta' demokrazija li tisseħ deliberative democracy,
meta jkunu qegħdin jissawru policies ġodda, ikun hemm iktar deliberazzjoni, konsultazzjoni, diskussjoni, dialogu fil-veru sens tal-kelma, mhux kulħadd werża u jgħajjat tiegħu mingħajr ma joqgħod jisma'. Ikun hemm firxa akbar ta' perspettivi u ta' esperjenzi u ta' expertise biex il-politika tissawar biktar sens. Someone needs to leave you, someone has to give you a seat at that table. Exactly. Issa, għalhekk il-liġijiet, ċerti liġijiet, per eżempju fuq il-pjanifikazzjoni tal-użu tal-art u tal-baħar, iridu jinbidlu biex is-soċjetà ċivili, ir-rappreżentanti tas-soċjetà ċivili ikollhom mezzi iktar b'saħħithom biex jinfluwenzaw id-deċiżjoni. Not just a seat at the table, għax diġà għandhom rappreżentant tal-NGOs, per eżempju, fuq il-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Imma siġġu wieħed fuq mejda li hija loaded favur il-kummerċ u l-spekulazzjoni. Irid tkun hemm pereżempju mekkaniżmi legali biex tkun kontestata deċiżjoni li tmur kontra l-interess komuni. Rimedji effettivi. Sa ċertu punt beda diskors fuq dawn l-affarijiet, ma nistax ngħid illi daw ir-rimedji jeżistu. Il-laqdiet volontari u l-komunitajiet lokali, u konsilli lokali wkoll, ħafna drabi kollhom jużaw il-mekkaniżmi standard ngħidilhom jien li ħarku l-gvern il-qorti. Naturalment bi spejjeż legali, kbar. Allura, mill-ġdid, the balance of power is tilted against them. Imma bil-mod jistaw jinbidlu l-affarijiet. Irridu kun hemm ċertu konverżjoni tal-qalb ukoll fost il-partiti il-kbar, iż-żewġ partiti il-kbar, li tnej li huma ma jagħtux każ, qatt ma tew każ bis-serjetà lejn l-ambjent, speċjalment lejn l-ambjent, u laqqas lejn parteċipazzjoni sħiħa taċ-ċittadin fit-tiswir tal-politika, tal-policies. Għalik huwa l-ikbar nuqqas tal-partiti dak? Hekk naħseb. Daqs ma semgħu il-partiti politiċi il-kbar kisbu u għalhekk naqlalhom il-kappell. Kisbu l-emanċipazzjoni tal-pajjiż permezz tal-indipendenza. Kisbu avvanzi kbar soċjali u ekonomiċi li benefikaw in-nies komuni. Matul l-aħħar 70 sena appoġġaw kampanji biex jemanċipaw legalment setturi soċjali. L-ewwel avvanz kbir kien li n-nisa nataw il-vot. Imma matul l-aħħar 15 sena kien hemm ħafna avvanzi wkoll, pereżempju fid-drittijiet tan-nisa, mhux biss id-dritt tal-vot, ta' nies LGBT u oħrajn. Sissa l-immigranti le, speċjalment l-immigranti irregolari, ma dik hija xi ħaġa li forsi xi darba naslu għaliha. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Il-partiti il-kbar qatt ma nfetħu verament għal parteċipazzjoni taċ-ċittadin fil-tiswir, fil-formulazzjoni tal-politika. Dak huwa l-ikbar. Dak l-aħħar pass għall-emanċipazzjoni tal-Malti. Naraħ jiena. Mbagħad hemmhekk inkunu nistgħu noħolqu dik li qiegħda tisseħ deliberative democracy. Jiġifieri mhux biss demokrazija tal-vot, imma ta' parteċipazzjoni sħiħa
f'dak li interessana l-kol. Però nsiba diffiċli ħafna nikkonċepija għal żewġ raġunijiet jew żewġ ostakli li jidhru pjuttost imdaqsa. Waħda hija il-problema bħalma qed ngħidu li tkun hemm inċentiv mill-status quo l-establishment li jtik seta' deċiżjonali ta' vera mhux siġġu wieħed fuq mejda eżaġeratament kbira. U mbagħad hemm il-problema l-oħra li inħoss li ngħixu f'epoka aġġiela fejn kulħadd huwa kun smart bix-xogħol, social climbing, bil-idea li jagħmel iktar flus biex bħalissa Malta dik il-realtà teżisti. Kilba l-flus. Dik il-kilba l-flus teżisti. U again, mhux qed ngħidha b'xi ġudizzju fejn jiena ħossni eżenti, imma il-fatt huwa li hemm dik l-opportunità. U globalment inħoss li neoliberalizmu ġab epoka ta' individualizmu dejjem iktar imdaqqas. Allura speċi daw li jmur li huwa l-antitesi ta' dak li qegħdin ngħidu. Ta' dak li qegħdin ngħidu. Li tagħmel aktar diffiċli biex jiena nimmaġina kif iċ-ċittadin ħajjifhem li biex jemanċipa ruħu se jkollu jiġġielet għal dak il-post mal-mejda u kif ħajsib il-ħin biex imbagħad ikun parteċipi. Mill-banda l-oħra, dialettika tal-limna li għal kull żvilupp ikun hemm reazzjoni. Meta bidiet ir-revoluzzjoni industrijali kien hemm sfruttament tal-ġen tal-ħaddiema sakemm lejn l-aħħar tas-seklu 19 bdew jiffurmaw il-unions, kien hemm reżistenza kbira sakemm fl-aħħar ħafna ditti stess, ħafna kapitalisti indunaw li aħjar ikolli union iktar nista' nittratta b'mod raġunat mal-ħaddiema tiegħi milli jekk ma jkunx hemm union. Iftakar dik kienet waħda meta kont l-università student, waħda mill-ewwel lezzjonijiet li għalmuna fil-study unit fuq Human Resource Management li aħjar ikollok union għax ir-relazzjonijiet ikunu iktar ċari, stabbli, regolati, etc. Bl-istess mod, dan l-iżvilupp sfrenat, l-isfreġu ambientali, l-sfruttament tan-nies, il-traskuraġni malizzjuża tista' tgħid tal-interessi ta' komunitajiet fejn qed isir żvilupp industrijali u kummerċjali. Dan ħoloq reazzjoni u kien l-iżvilupp ta' dawn l-għaqdiet volontarji, sens akbar ta' impenn komunitarju, il-fatt li nħolqu l-kunsilli lokali. Dan x'taħseb li huwa l-pass perswas li hawn ħafna nies li qed iseguna bħalissa li huma parti minn dawn ix-xorta ta' għaqdiet, jew jixtiequ jkunu parti minn dawn l-għaqdiet, jew jixtiequ jkunu sostenituri ta' dawn l-għaqdiet. Parir tista' tagħti inti mill-perspettiva tiegħek lil dawn l-għaqdiet biex l-għanijiet tagħhom jaslu għalihom iktar malaj u b'mod aktar sostenibbli. Naħseb li l-għaqdiet huma frammentati ħafna. Ikun hemm pika bejniethom. Parti mill-pika ġejja mill-fatt li llum il-ġurnata hemm kompetizzjoni pereżempju għal fondi Ewropej. Allura irrid nikkapparrom għall-laqda tiegħi u noqgħod attent li ma ndaħħalx il-ħadd ieħor. Però anke hemm laqdiet qegħdin jitalmu jaħdmu flimkien meta kien hemm il-każ tal-miżieb li ngħata lill-kaċċaturi, jidhirli li kien hemm xi 70 għaqda li ħadmu flimkien, għamlu l-kawża, eċċetera. Kemm il-darba tara front kontra dil ħaġa, ġifieri jkun hemm numru ta' qdiet li jaħdmu iktar flimkien. Però għandna bżonn nitalmu iktar, naħdmu flimkien. U dan ukoll huwa parti mis-sens ċiviku. Jien ma naħdimx waħdi jew mal-klikka żgħira tiegħi, imma kemm jista' jkun nibni alleanzi ma' oħrajn. Għall-inqas dawk l-affarijiet li jikkonċernaw lilna l-koll. Dik waħda min-naħa tan-nies li mhumiex fl-għaqdiet. Aħjar milli igergru jieħdu ċertu azzjoni. Issa mhux kulħadd
għandu la l-ħin, la r-rizorsi, la il-ħiliet biex jifforma għaqda jew jidħol f'għaqda. Imma hemm ħafna nies li jistgħu jagħmlu affarijiet żgħar fil-lokalità tagħhom. Kif qed ngħidu, nies li pereżempju joħorġu jnattfu ftit il-ħadd filgħodu it-triq tagħhom imqar. U mbagħad kif jgħid il-Malti l-eżempju jkaxkar, ġifieri xi ħadd ieħor jitħajjar. Gaffa tkaxkar. Bħalissa l-gaffa tkaxkar, imma jekk tħares lej ħafna lokalitajiet, per eżempju ikollok sqaq, namlu mod, naqra waħda zdingat, eccetera, u xi ħadd jibda joħroġ il-qsari. F'kemm ili ngħidlek tara kulħadd qiegħed inaddaf qudiemu, joħroġ qasrija, eccetera. U l-ambjent minnu fih jibda jiżbieħ. U mbagħad daqqa titkellem mal-ġar fuq dil-qasrija. Jew jgħidu isma' issa kieku nagħmlu xi ħaġa flimkien. L-Isla dal-aħħar pereżempju kien hemm xi ħaġa simili. Kien hemm biċċa pjazza żgħira, biċċa art fej suppost kien hemm siġar jew ħxejjes, eċetera, kien hemm xi żewġ residenti bdew jieħdu ħsieb ta' din. U f'daqqa waħda bdiet taqbad il-ħaġa, mbagħad kien hemm oħti u oħti artista u għamlet stedina biex jagħmlu mozaik flimkien madwar il-ħajt, ir-reċin ta' din dawn huma active citizenship, civic spirit. Lan huwa limitat skont il-ħila u r-riżorsi li għandhom in-nies, imma jagħmlu affarijiet sbieħ. Di kulħadd igawdi minnhom. Better to light a candle than to curse at the dark. Ekku. That's what that is. Brilliant. Biex imur lura għal-idea tal-ispiritu ċiviku, però sa ħanaqbdu mill-lat tal-klassi politika, ta' nis li leġizlaw, tal-istrutturi li jamministraw dan il-pajis. Mod li aħna b'xi mod innislu iktar spiritu ċiviku huwa billi ħloqna dawn l-integrity institutions fejn speċta għaw dawn daw ma nafx tista' ngħidulhom entitajiet ta' monitoraġġ nistgħu ngħidulhom hekk li l-rwol tagħhom huwa li speċa jassu. Tisattina naqra sfond dwarhom għax naħseb huma entitajiet li nismaw ħafna dwarhom meta jkunu qed jiġu speċa skrutinizzati ċertu affarijiet ta' procurement partikolarment jew affarijiet ta' imġiba ta' nies pubbliċi pereżempju. Però tista' ttina naqra l-rwol tal-integrity institutions x'inhuma, forsi tina żewġ eżempji ħalli dak li jkun jifhem fuq xi titħattu eżatt. Wol fejn għandu jinteressana li jkollna integrity institutions. Ok. Mela, inti għamil trabta ma' spiritu ċiviku. L-integrity institutions mhumiex dawk li jissetqu l-ispiritu ċiviku, imma pjuttost huma gwardjani qegħdin iħarsu li l-affarijiet isiru sew. Huma istituzzjonijiet statali maħluqin mill-Parlament ġeneralment. Uħud minnhom għandhom status kostituzzjonali huma regolati mill-Kostituzzjoni. L-integrity institutions tfaċċaw madwar id-dinja tfaċċaw l-aħħar 50 sena tista' tgħid, 50-60 sena wara t-tieni gwerra dinjija mis-snin 50-60 il-qudiem. Li ma huma l-integrity institutions? Il-klassiċi, l-istituzzjonijiet klassiċi forsi l-iktar antiki huma l-istituzzjonijiet bħal Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku li tirregola mhux biss ir-reklutaġġ u l-promozzjonijiet fis-servizz pubbliku imma wkoll id-dixxiplina. Dik inħolqot Malta fl-1960 bħala istituzzjoni kostituzzjonali bi status kostituzzjonali. Jiġifieri inħolqot qabel l-indipendenza
Storja twila ma mus nidħol fiha għax komplikatissima. Ma u l-istorja hija miktuba wkoll, kont riċerkajta u pubblikajta hija. Bat meta kellna l-indipendenza mek Bat għandek istituzzjoni oħra hija l-Kummissjoni Elettorali u l-Awtorità dwar ix-xandir. Mela. X'inhuma daw l-istituzzjonijiet? Dawn iħarsu lej jew kategorija ta' uffiċjali tal-Istat, jew inkella lej setturi ta' policy fej wieħed ma biex jissalvagwardja ċerti prinċipji demokratiċi ma jridx illi il-ministri jagħmlu fattihom. Mela trid tbiet ir-regolamentazzjoni ta' dawk l-oqsma mill-lid tal-ministri. Biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm partiġjanizmu. L-ewwel set ta' dawn l-istituzzjonijiet kienu dawn it-tlieta li nħolqu jew kienu rikonoxxuti fl-indipendenza, fil-Kostituzzjoni tal-Indipendenza. Imma dawn kienu kollha fit-teorija autonomi, fil-prattika mhumiex autonomi. Ħan nispjega għaliex. L-għanet għaliex il-membri tagħhom kienu jinħatru effettivament bir-rieda tal-kap tal-gvern. Mela inżammet it-tendenza tal-istat koloniali li l-gvern eżekuttiv irid jikkontrolla kollox, inkluż daw is-suppost integrity institutions. Fis-snin 80 waslu għal kompromess għax kull darba kienu kun hemm kwistjonijiet fuq jekk il-Prim Ministru jkonsultax fil-verità mal-kap tal-oppożizzjoni, eċetera. U bdew jaqsmu il-membership bej il-partit li għandu l-gvern u l-partit tal-oppożizzjoni. Mela il-chairman ikun dejjem mażul mill-Prim Ministru, nofs il-membri mill-partit X u nofs il-membri mill-partit Y. Li hija kolonizzazzjoni ta' dawn l-integrity institutions. Kolonizzazzjoni għax il-partiti biss jieħdu d-deċiżjoni. Jieħdu d-deċiżjoni u jaħtru nies li jidrilhom illi se jaġevolaw il-pożizzjoni tagħhom. U dejjem bil-casting vote tal-chairman qed nitħattu hawnhekk. Il-maġġoranza tkun dejjem tal-gvern, tal-dawk maħturin mill-gvern. Biċ-chairman b'kollox, chairperson b'kollox. Issa, bat, fl-1974, parti mill-emendi kostituzzjonali inħolqot il-Kummissjoni dwar l-impjigi. Again, f'moħħ il-leġislatur kien li nevitaw il-partiġjanizmu. Il-Kummissjoni dwar l-impjigi tħares lejn tinvestiga il-menti dwar ħatriet ta' natura partiġjana. Mhux biss ma fl-istat, kif nifhem jien kif inhi l-liġi jista' jkun anke fil-privat. Dil-kummissjoni ma tantx tissemma. Adattiva? Adattiva, il-Kostituzzjoni għadha tirrikonoxxiha u imma għatem nies li huma żgur, membri tagħha. Ekku. Ma it keeps a very low profile. U ma naħsibx li għandha caseload qawwi fil-verità. Hemmhekk ifformalizzaw l-idea li nofs il-membri jkunu maħturin mill-Prim Ministru u nofs mill-kap tal-Oppożizzjoni. Formalizzawha fil-Kostituzzjoni. Ġifieri dik it-tendenza li kienet ġabdiet ta' kolonizzazzjoni ta' dawn l-integrity institutions issa kienet formalizzata. Imbagħad imma mis-snin design il-qudiem jiġi żvilupp ħafna iktar interessanti. Ibda mill-1995 meta twaqfet il-kariga ta' Ombudsman. U hemmhekk daħlet l-idea li l-kariga jew il-ħatra tan-nies li okkupaw dik il-kariga jinħatru b'maġġoranza kwalifikata tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Jiġifieri u fil-prattika dan kien dejjem vot unanimu. L-inizjattiva tibqa' tal-Prim Ministru imma il-Parlament għandu rwol deċiżiv u mhux biss il-maġġoranza
tal-gvern imma wkoll il-Parlament kollu kemm hu għax meta għandek vot kwalifikat, ġifieri 2/3 tal-membri tal-Parlament, hemmhekk trid għall-inqas l-appoġġ ta' parti mill-oppożizzjoni. Fl-1995 kellek l-Ombudsman, fl-1997 l-Awditur Ġenerali u d-Deputat Awditur Ġenerali, u dawn il-karigi ingħataw setat b'saħħithom li jistħarġu il-menti fil-każ tal-Ombudsman dwar l-amministrazzjoni pubblika, fil-każ tal-Awditur Ġenerali il-finanzi pubbliċi. U tal-Ombudsman, x'kienet? Tal-Ombudsman il-menti mill-pubbliku għalkemm għandu s-seta li għamel sħarriċu on his own initiative, il-menti dwar nuqqasijiet amministrattivi. Issa mhux biss ksur ta' liġi, imma l-liġi tispjega li anke pereżempju nuqqas ta' sensittività. Mela. Tina eżempju. Ok, mela għamlu mod. Mort biex napplika għal ċertu benefiċċju soċjali u daw ħallewni nistenna fit-tul. Umbat sottomettejt il-karti u tilfu l-karti u ma kienx hemm apoloġija u reġgħu qalu li biex nibda kollox mill-ġdid. Maladministration, il-kelma hija maladministration. Ġifieri mhux biss ksur ta' liġi, jew korruzzjoni, jew konflitt ta' interess, imma nuqqas ta' korteżija, eċetera. U l-Ombudsman irnexxa mill-ewwel huwa istituzzjoni li sondaġġi juru li hemm fiduċja kbira fl-Ombudsman. Għalkemm hemmhekk ukoll kien hemm żviluppi interessanti, forsi m'għandniex ċans nidħlu fihom. Għandek żviluppi interessanti. Per eżempju, il-mod kif Reċenti imma daw ġieri. Ma matul l-aħħar 25 sena li ilu, sa 27 sena li ilu li twaqqaf l-uffiċċju. Per eżempju, l-Ombudsman beda bil-mod il-mod jistħarreġ anke kwistjonijiet ta' governanza, ġifieri s-sistema, mhux biss dal-każ, dal-ilment, għalkemm baqa' jistħarriġhom, però anke s-sistema din tagħmel sens jekk qed nara li hemm pattern f'daw in-nuqqasijiet amministrattivi minn ġejjin. U r-rapporti annwali tal-Ombudsman jidħlu fihom dawn l-affarijiet. L-uffiċċju żviluppa wkoll għaliex mbagħad twaqfu kummissarji fih dan l-uffiċċju tal-Ombudsman li jirregolaw l-ippjanar, li jirregolaw is-saħħa u jirregolaw l-edukazzjoni jew jirċievu il-menti minn dawn l-osma. Ġifieri hemmhekk kien hemm żvilupp ukoll. Kien hemm żvilupp forsi inqas pożittiv li naħseb fl-aħħar ftit snin, l-aħħar 5 snin, ir-relazzjonijiet bejn l-Ombudsman u l-amministrazzjoni pubblika ma baqgħux daqshekk kordjali. Kif taf kemm il-darba l-Ombudsman il-menta li l-amministrazzjoni pubblika mhux dejjem taċċetta r-rakkomandazzjonijiet li jagħmel, proposti li jagħmel biex jirrimedja l-ilmenti li jkun hemm jew in-nuqqasijiet li jkun hemm. Fis-sena 1997 kif qed ngħidu twaqqaf l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika bħala istituzzjoni kostituzzjonali rikonoxxuta mill-Kostituzzjoni bl-Awditur Ġenerali u Deputat Awditur Ġenerali l-istess bħall-Ombudsman jinħatru maġġoranza kwalifikata tal-Kamra tad-Deputati u wkoll bħall-Ombudsman issejħu uffiċjali tal-Parlament. Ġifieri huma għal kollox distakkati mill-Eżekuttiv. Hemm verament awtonomija reali. Mela hemmhekk għandna żvilupp ġdid fil-mixja ta' dawn l-istituzzjonijiet ta' integrità. Kollha kemm huma għandhom dan lan illi kemm jista' jkun fit-tmexxija tal-ħajja pubblika ma jkunx hemm konflitti ta' interessi, jkun hemm ċertu effiċjenza, ċertu konsistenza li l-istat ta' dritt ikun osservat, eċetera. Dawn jaħdmu daw l-Ombudsman u
u l-Awditur Ġenerali jaħdmu iktar bil-persważjoni, jistħarġu fil-fond imma u jagħmlu rakkomandazzjonijiet ma jimponux penali. Ma jidħlux laqqas fi kwistjonijiet ta' policy li huma materja propjalment li għandha tkun fidejn il-ministri, fidejn il-kabinett, li huwa elett għal dan il-għan. Ġifieri hemm boundaries ċari. Dawn huma istituzzjonijiet li ħadmu tajjeb ħafna. Veru li kultant ikun hemm friction bejn l-amministrazzjoni u l-istituzzjoni konċernata, imma bejwet u ieħor daw ħadmu b'ċertu armonija mal-amministrazzjoni pubblika. Fil-każ tal-Awditur Ġenerali kien hemm żvilupp ieħor li beda propjalment qabel ma twaqqaf bħala kariga kostituzzjonali kif inhu llum, li kien il-ħolqien tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi. U hemm rabta allura integrali bej l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u il-Parlament, il-Kamra tar-Rappreżentanti. Fil-każ tal-Ombudsman din hija nieqsa u waħda mill-elementi rikorrenti tal-Ombudsman hija li meta skont il-liġi jibgħat ċerti rapporti lill-Parlament dawn qatt ma jkunu diskussi, mentri ir-rapporti kollha tal-Awditur Ġenerali jinbagħtu lill-Speaker, l-Speaker iqegħdhom fuq il-mejda u uħut minnhom għall-inqas dawk li huma l-iktar jaħarqu ħanajtek ikunu diskussi mill-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi. Mela hemmhekk ukoll kellek żvilupp istituzzjonali interessanti. Fl-istess Daw diskussjonijiet li jsiru mill-PEC qed ngħidu hawnhekk. Dawn huma pubbliċi, wieħed jista' jsegwi pereżempju meta jkun hemm rakkomandazzjoni minn tal-Awditur Ġenerali u rapport. Żgur. Tista' segwi ikun hemm il-minuti jidher li ħafna mis-seduti ikunu rekordjati, filmjati, ikun hemm id-deċiżjonijiet kemm tal-Speaker, kemm ukoll tal-Kumitat. Ġifieri hemmhekk għandek ċertu trasparenza li kienet waħda mill-fatturi u rekord li kienet waħda mill-fatturi naħseb jiena li għenet biex l-status u l-influenza ta' daw l-istituzzjonijiet tal-integrità tola u l-pubbliku għandu fiduċja fihom daw l-istituzzjonijiet. Minkejja l-fatt li jkun hemm kemm il-darba l-akkuża imma daw fl-aħħar mill-aħħar ma jistgħux jimponu fuq il-gvern. U jien naħseb meta tqis kollox aħjar li jaħdmu hekk bonarjament li jrawmu dal-ispirtu ta' kooperazzjoni mal-amministrazzjoni milli jagħmluha biex ngħidlek ta' qorti u jgħidu le hekk irid isir. Però fis-sens għalija hemm element ta' frustrazzjoni fiha għax kultant ikun hemm ċertu rakkomandazzjonijiet, ċertu rapporti li jsiru li sempliċement ma titieħed l-ebda azzjoni jew isiru kwistjoni ta' skandlu pubbliku. Issa il-kelma skandlu ġejja mill-Grieg, skandalos li tfisser tumbata, xi ħaġa li tfixklek. Sewwa u skandlu hekk jagħmel li n-nies inaqrilhom il-fiduċja mhux biss fl-istituzzjonijiet u l-uffiċjali, imma anke tibda tikber l-idea li wara kollox mhux kollox hekk politika maħmuġa m'hemmx tagħmel. Skandlu ma jgħinx biex jikber dak is-sens ċiviku. U għalhekk l-integrity institutions. Għax ma jkunx hemm konsekwenza. Għax ma jkunx hemm konsegwenzi u wkoll għax l-iskandlu għandu effett psikoloġiku ieħor. Meta ifaqqa skandlu ngħid ara xejn daw kif huma, ara jien rett, ċittadin onest, kollox tajjeb. Allura m'hemmx irrieda iżjed li nitqabad n-engagja maħattijħor biex jimbidlu l-affarijiet. Jien tajjeb, dawk ħżina, u hekk se nibqgħu għal dejjem ta' dejjem. Tajjeb, mentri ma rridx ngħid b'daqshekk li m'għandux ikun hemm stħarriġ mill-istampa, mill-ġurnalisti, eċetera. Imma ma tistax tibqa' biss fuq livell ta' skandlu. Il-mistoqsija l-oħra trid tkun
Allura issa, fid-dawl ta' dak li sirna nafu, xem bżonn isir biex nirrimedjaw? Mill-lat sistemiku għetajt? Mill-lat sistemiku, mill-lat ta' mġiba ta' n-nies, l-għazliet li namlu, l-mod kif ninteraktjaw ma' xulxin. U għalek l-integrity institutions bħalma huma l-ombudsman, l-auditur ġenerali u oħrajn ukoll għandhom funzjoni importanti ħafna għaliex huma ma jgħodux għalkemm jistħarġu fil-fond ma ħolqux skandlu. Jippruvaw jirrimedjaw bil-persważjoni, bl-evidenza li għandhom qudiemhom, bin-nuqqas ta' partiġjanizmu, bl-oġġettività ta' dak li jagħmlu, etc. Allura jiksbu wkoll il-fiduċja ħafna drabi u l-kooperazzjoni tas-sistema stess li qegħdin jikkritikaw. Forsi ma jirreklamawx jew ma jissottolinjax li għaw ekkaw skandlu, pero ġili rajt rapporti tal-Auditur Ġenerali li jum bat taqbadhom il-medja u minnu hemmhekk speċa wara l-iskrutinju wara li wieħed jagħmel is-sintesi tagħhom jiddeduċi li hawnhekk kien hawn xamma ta' xi ħaġa biex. U kemm l-Ombudsman u anke l-Awditur Ġenerali meta taqra r-rapporti tagħhom ma jżommux lura milli jikkritikaw, però ħaġa li ma tantx tidher fil-mezzi ta' xandir u social media hija. U din hija ħaġa li l-Ombudsman ġieli rrimarka, parti minn xogħolhom ukoll huwa fejn jaraw li l-affarijiet sejrin tajjeb, jgħidu li sejrin tajjeb, jekk taqra r-rapporti tal-Awditur Ġenerali ma jkunx hemm biss kritika, ikun hemm evalwazzjoni, appraisal. F'dak li jissejħu performance audits, ħarsu lej l-assiem, mux biss fej kien hemm nuqqas fil-procurement, jon kella accounting system li ma tiġborx id-data kollha, eċetera. Mela, meta nħarsu lejn din l-azienda, din l-aġenzija tal-gvern, dan id-dipartiment jew dal-unit, x'qegħdin naraw? Is-servizzi li jagħti, l-infiq kif isir, eċetera, eċetera. U ir-rapport tal-awditur ikun oġġettiv, bilanċjat, kollu bbażat fuq evidenza konkreta, verifikabbli. U ħafna drabi meta taqrah ir-rapport tieħu impressjoni kemm xejn differenti ngħid iktar informata minn dak li jaqbdu il-gazzetti. Bla dubju. Għax huma għandhom ħadd. Eżatt, fis-sens il-gazzetti għandhom wieħed minn żewġ għanijiet. L-ewwel wieħed illum il-ġurnata hija kemm jista' jkun kliks. Għax illum qasadna nixtru gazzetti speċjali nikklikjawhom. Jew jekk inti parti mill-medja tal-partit, lan huwa li jiena mpinġi l-partit tiegħi aħjar minn tiegħek. Eżatt. Fil-waqt li nuħgost vera li tawni biex jinġi li nkun irrabjat u għamilt ħafna iktar irrabjat mill-li jiena llum. Imma il-rapporti tal-Awditur Ġenerali partikolarment tal-Awditur Ġenerali ittuk perspettiva ħafna iktar oġġettiva minn dak li taqra fil-medja, anka l-iktar medja li hija well-meaning, taġvi, li tixtieq sempliċement tippreżenta dan il-fatt għax dan il-fatt importanti. Imma minħabba li il-parametri editoriali huma 300 kelma, ma tkunx tista' tidħol fil-fond ta' 5000 kelma fej vera qed nixtarru is-sitwazzjoni x'inhi u l-kuntext kien fej mbagħad sar l-iżball u hija u hekk hawn dal-edifiċju li huwa tajb imma għandna dal-iżball hawnhekk tajb niskrutinizzaw. Aħna fil-medja nibdew naraw dak l-iżball x'inhu. Għalkemm iħoss li wkoll ġifieri hemm dak il-funzjoni ta' xi li jisma' għandu bżonn ikompli tambar biex nfakkarna fuq dan l-iżball u speċa dak huwa l-irwol tal-medja. Fil-fatt xi ħaġa li qed tisemma dal-aħħar ħafna fil-medja f'relazzjoni ma' Integrity Institutions hija l-ħatra ta' dal-kummissarju għall-standards għall-ħajja pubblika. Eżatt x'inhu jiġri ma kellix ċans li studja, ma nafx jekk inti xi tissegwi s-sitwazzjoni. Mela, il-Kummissarju tal-Standards il-kariga nħolqot jidhirli 5 snin ilu bliġi tal-2017 biex għall-ewwel darba fl-istorja tagħna iħares lejn l-integrità
fost id-deputati parlamentari, il-ministri u segretari parlamentari u dawk li nsejħulhom persons of trust. Nies li okkupaw karigi fl-amministrazzjoni pubblika imma mhux għabbażi ta' mertu regolat mill-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku imma għaliex il-Ministru għandu fiduċja fihom u jrid li jimpjega lilek mhux jagħmel sejħa l-applikazzjonijiet. Ħafna drabi, sfortunatament, meta jkun hemm skandli jew ta' taħwid jew ta' korruzzjoni jew nuqqas ta' infurzar, eċetera, issib jew xi ministru jew xi deputat jew inkella xi person of trust li b'xi mod huwa imdaħħal fiha. U ma kienx hemm mekkaniżmu biex jiskrutinja lil daw in-nies. U nħolqod din il-kariga. Il-kariga tintela bl-istess proċedura bej wieħed u ieħor li jom jinħatru l-Ombudsman, l-Auditur Ġenerali u d-Deputat Auditur Ġenerali, ġifieri maġġoranza kwalifikata mill-Parlament. Biex ikollok maġġoranza kwalifikata, irid ikun hemm qbil bejn żewġ naħat tal-Kamra. U f'dal każ ma wasalx dan il-qbil. U hemm deadlock. Allura il-Gvern qiegħed jgħaddi li emmenda fil-liġi biex effettivament jekk ikun hemm deadlock xorta ssir il-ħatra imma mhux b'dak il-konsensus. Fil-qosor dik hija il-kwistjoni. Ħaġa oħra li hija ftit inkwetanti hija li ir-rabta il-ħatra ta' din għal din il-kariga intrabtet mal-ħatra ta' ombudsman ġdid għaliex l-ombudsman kurrenti skaditlu iżjed minn sena ilu il-term tiegħu. Il-liġi tippermetti jibqa' sakemm jinħatar ombudsman ġdid jew jibqa' jiffunzjona bħala ombudsman, imma din mhix ħaġa li tista' tħalli għaddejja. U naħseb li kien żball li ma kienx xira illi daw iż-żewġ ħatriet ikunu isu pakkett. Niftehmu fuq it-tnej u mbagħad nagħmluhom it-tnej. La darba skadiet it-tali kariga X mela naħtru lil xi ħadd tal dik il-kariga. U mbagħad meta tasal kariga Y naħtru. Politika partiġjana mhux dejjem taħdem b'dak is-sens ta' spiritu u iva ħanaslu hemmhekk. Allura sfortunatament hawn dan id-deadlock fuq il-ħatra. Il-Partit Nazzjonalista għalfejn mhuwiex speċa x'inhu huma r-riservi li għandhom il-Partit Nazzjonalista dwar il-kandidat li ressa il-Partit Laburista? Nippreferi ma nikkummentax fuq hekk għax ma nistax nitkellem għal Partit Nazzjonalista. M'hemmx affarijiet li huma pubbliċi li sa fejn naf jien imma mhumiex komdi bil-persuna li kienet bil-kandidat li tressaq min-naħa tal-Gvern. Hawnhekk ukoll tidħol kwistjoni ta' institutional design. Jekk għandek kariga tal-Istat għolja ħafna Integrity Institution, etc. Min għandu jieħu l-inizjattiva biex iressaq il-kandidati? Il-tradizzjoni dejjem kienet illi jkun il-Prim Ministru li huwa l-kap tal-Gvern eżekuttiv. U ħafna drabi din taħdem tagħmel ħafna sens. Imma jekk għandek soċjetà partiġjana ħafna bħalma hi Malta, dejjem allura mbagħad iqumu mistoqsijiet. Għaliex il-Prim Ministru għaliex għandu jkollu din is-seta u għaliex qed iressaq dan il-kandidat u mhux il-kandidata l-oħra. Sewwa, din naħseb xi ħaġa li rridu naħsbu iktar fuqha meta niġu għal riformi istituzzjonali. Ħafna drabi meta jkun hemm proposti jgħidu mela għandu jkun il-President. Imma il-President Malta għandu setat ta' initiative li jieħu l-inizjattiva li huma limitati ħafna u hekk għandhom ikunu. Xinkella jkollok il-periklu li jkollok żewġ ċentri tal-poter li jitqabdu ma' xulxin. Sewa bħal m'għandek il-Kungress Amerikan
u l-President Amerikan jista' jkollok deadlock hemmhekk. Jien naħseb li il-Kostituzzjoni hija li tajt il-President normalment jaġixxi skont il-parir jew li ġej min-naħa tal-Gvern jew nkella li ġej min-naħa tal-Kamra tar-Rappreżentanti tad-Deputati. Però wieħed jista' jistudja l-kwistjoni iktar jekk ikun hemm deadlock. Tista' tgħaddi l-inizjattiva fidejn il-President u forsi il-President ikollu il-komfort ta' pariri, per eżempju, ta' ex-presidenti. Kultant tissemma istituzzjoni il-Kunsill tal-Istat, Council of State, u hemm ħafna pajjiżi fl-Ewropa li għandhom Council of State li għandha din il-funzjoni. Malta s'issa ma wasalniex għaliha. U naturalment mbagħad jekk ikollok Council of State li huwa naqra waħda elaborat, tarġa' tqum il-mistoqsija kif se jinħattru daw in-nies, min se jaħtarhom, għandna bżonn maġġoranza kwalifikata, jinħattru mill-Parlament, eċetera. Ħafna kwistjonijiet mhux lakemm tajt, ikollna Council of State u l-President mbagħad inkunu nistgħu nagħtuh iktar setat. Hemm ħafna affarijiet li wieħed irid iqis. U naħseb ħaġa li għandna nożżu huwa il-fatt illi minn mendu twaqfet il-Repubblika, Malta kellha xorti kbira ħafna fil-mod kif ġabu ruhom il-presidenti tagħha. Għalfej? Għaliex dejjem irnexxielhom jolew lilin mill-partiġjanizmu għalkemm kważi kollha kienu nies mill-partiti politiċi li fl-ewwel President Sir Anthony Mamo, ġifieri nies li kienu attivi, li kienu ministri qabel, jew addirittura Prim Ministru, Dr. Fenek Adami, eċetera. Imma la darba okkupaw dik il-kariga saru biex ngħidlek il-kuxjenza politika tal-pajjiż li lin minn kull konsiderazzjoni partiġjana. U meta imbagħad kien hemm kriżijiet, il-presidenti tagħna setgħu jaħdmu bil-kwiet wara l-kwinti biex iresqu l-partiti lejn ftehim. Hemmhekk għandna teżor nazzjonali li nispera ma nxelfuhx. Jiġifieri jekk se nagħtu iktar setat fidejn il-President, noqogħdu attenti li ma nxelfux din l-awtorità morali li kisbet il-kariga ta' kap ta' stat tal-istat matul l-aħħar kważi 60 sena u xejn. 74 sal-lum. Fi 50 sena. Għatma kontemplajtom daqsek, daw l-integrity institutions u għandhom rwol vera importanti. Importanti u fl-istudju li semmejna qabel State Audit in Transition jiena kontribujt kapitlu u li huwa propju fuq l-integrity institutions u jipparaguna l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ma l-istituzzjonijiet l-oħrajn, l-Integrity Institutions Maltin, jipproponi skema ta' kif żviluppaw, isu hemm 3 fażijiet ta' żvilupp tagħhom, m'hemmx għalfejn nidħol fid-dettalji għax żgur li min ikun qed jisegwina jorqod. Dawn huma dettalji tekniċi. U wkoll ilna għaddejn naqra mhux ħażin ġifieri il-moħħ jibda jbatti wkoll. Jibda jgħejja. Imma hemm ukoll paragun ma barra minn Malta. Mela. L-aħħar fatt fuq l-Integrity Institutions dina mhix xi ħaġa li ssiba fl-istudji akkademiċi fuqhom. Però nieħu spunt mill-Kostituzzjoni tat-Taiwan, sewwa. Fix-xjenza politika nitkellmu fuq separation of powers u il-separation of powers klassika hija 3 istituzzjonijiet. Leġislatura li tagħmel liġijiet, l-eżekuttiv li jwettaq dawk il-liġijiet u l-ġudikatura. Issa, fil-Kostituzzjoni tat-Taiwan għandek a 5-fold division of powers u waħda minnhom hija l-integrity institutions. Fil-Kostituzzjoni tal-Afrika t'isfel wara it-tmiem tal-apartheid daħlu għadin isu branka ġdida tal-governanza. Fil-Kostituzzjoni tal-Afrika t'isfel għandek 6 istituzzjonijiet, integrity institutions rikonoxxuti mill-Kostituzzjoni.
Però il-riżultati kif Jien kienu? naħseb illi il-biċa kbira tajbin, ġviri fit-Taiwan u fl-Afrika t'isfel l-Integrity Institutions jaħdmu bċertu effettività. Addirittura anke bil-ċerti limitazzjonijiet anke f'Malta. Issa, Malta daw l-10 istituzzjonijiet li jien identifikajt bħala Integrity Institutions mhumiex sistema koerenti, imma naħseb li hemm każ li wieħed jgħid hawnhekk għandna il-bidu tar-raba branka, raba fera tal-governanza. Ġifieri inti taħseb li dawn l-Integrity Institutions għandhom ukoll ikunu iktar minsuġa flimkien, iktar kooperativi flimkien u jkunu Mingħajr ma jtelfu l-awtonomija ta' xulxin u jidħlu fil-ġurisdizzjonijiet ta' xulxin. Imma naħseb jista' jkun hemm koordinament informali fuq ċerti issues, ikun tajjeb li jkun hemm standardizzazzjoni tal-mod kif jinħattru l-membri tagħhom, is-setat li jingħataw, eċċetera. Mela, ħalqu l-parti ta' hekk, mela inti tixtieq kafe? Għalissa tajjeb. Għalissa le, jiena ġuħ tal-għandi ġifieri. Mela, ħandu li ma nistax ngħidax jirrapportani li ieħor. Mela, all right, mela, pawza żgħira, kemm ħanara x'ħanikol, ħaniġu lura u ħanamlu il-patruni jistaqsu. Naddu issa l-patruni jistaqsu miġġuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Dvina Capricci, partikolarment preċiżament mill-Lost Distillery u l-whisky immensament delizjuż, fantażjuż u perenjament grandius. Le, vera tajjeb, immensament. Il-Jericho qed nixrob mhux ngħid wisq minnu, imma monti deċentissimi. Jericho tal-Lost Distillery, immensament għal-qalbi. Artlana, patruni nistaqsu, jien u is-Sur Warrington. L-ewwel mistoqsija ġejja minn Mark Anthony Sammut li huwa bħalma tafu deputat parlamentari. Mela, u Mark Anthony jistaqsi hekk. Fost in-nies qed tikber sensazzjoni ta' helplessness, ta' rassenjazzjoni u d-dim realtà fejn minn għandu s-saħħa minn jaf in-nies jagħmel li jrid b'impunità dak li konna qed nitħattu dwaru l-ewwel the balance of power. U l-prezz ta' dan qed iħallsu dejjem minnu l-aktar dajjef saħansitra kultant bħajtu. Jean-Paul Sofia, Bernice Kassar, Pelin Kajal, Lujen, Kim Borx Virtu u maħut mill-vitni. Minn barra l-fat li l-istituzzjoniet u ma bla sinsla anzi kultant mejta taħseb li xi parti mill-kaġun ta' dan huwa wkoll l-eżempju ħażin li ħadna għal ħafna snin minn dawk li suppost imexxuna. Okay, a loaded question. Feel free to push back on anything that you feel. Jien ma ngħidx li l-istituzzjonijiet huma mejtin, assolutament. Hemm oħrajn li hemm uħud li huma jiffunzjonaw b'saħħithom, hemm oħrajn li huma inqas effettivi. Hemm istituzzjonijiet fosthom għandi f'moħħi l-pulizija li għandhom taqsimiet li jaħdmu tajjeb ħafna u oħrajn li għal raġunijiet varji jaħdmu inqas tajjeb. Jiġifieri importanti li naħseb jien li ma nagħmlux sweeping statements li mbagħad naqgħu f'ċertu pessimizmu, helplessness, etc. Veru li hemm sens u jien kultant imbagħti minnu wkoll, kemm il-darba anzi imbagħti minnu wkoll illi l-affarijiet kollha sejrin lura li hemm din il-kultura ta' impunità, etc. Bil-banda l-oħra nara wkoll kemm nies jimpenew ruhom fil-volontarjat mhux biss għal skopijiet politiċi, imma wkoll biex jitejbu l-ħajja kollha kemm hi. Hemm min jagħmel kampanji biex jitjiebu pereżempju ċerti aspetti tad-djar tax-xjuħ, il-kura ta' tfal jew ta' mart partikolari. Għandna jinnajt li għanna demokrazija ħajja imma wkoll li għandha l-mart fuqha. Sewa dbati ftit minn ċertu mardiet, l-iktar waħda l-partiġanizmu u llum il-ġurnata wkoll il-kilba l-poter għax il-poter marbut mal-flus. Jiġifieri dik hija sitwazzjoni li hija gravi. Imma nara kif għadt fil-bidu sinjali
sinjali ta' minn ġdid, ta' reazzjoni, ta' nies li jixtiequ affarijiet li l-affarijiet ikunu mod ieħor u li lesti li jaħdmu għal dak il-għan. Jien niddefinixxi li l-nifsi bħala the hopeful pessimist. Fil-qosor dan ifisser li tajt qalbi li kemm indum ħaj nara ċerti bidliet li nixtieq li jseħħu, per eżempju fl-ambjent, jew li tinda fil-politika, mill-banda l-oħra nara ħafna sinjali ta' għawmien, ta' rida tajba, ta' sens tal-ġejjieni u ta' sostenibilità ta' sens tal-ġejjieni. Veru li ħafna nies jaqtaw qalbhom, hija traċedja li żgħażagħ jaqtaw qalbhom mill-pajjiż u jgħidu mela l-ġejjieni tagħna jrid ikun x'imkien ieħor. Mill-banda l-oħra għandna ħafna għalfejn nkunu kuntenti u grati wkoll. Ma ngħixux taħt dittatura, violenti, bħal pajjiżi ġirien u pajjiżi fil-bot, skansajna gwerer, bnejna stat li jaħdem tajjeb f'ħafna affarijiet, inqas tajjeb jew ħażin f'affarijiet oħrajn. L-importanti hu li nibqgħu kollha kemm aħna akkaniti li naraw x'qiegħed jiġri, li nżommu ħaj dak is-sens li mhux jien biss irid ingawdi imma ħadd ieħor irid igawdi wkoll u li nimpenjaw ruħna fil-tiġdid tal-istituzzjonijiet tagħna. Mela, nistaqsi ftit dwar l-idea tal-hopeful pessimist jekk xi darba qatt kont idealist li ġejt diswas mill-idealizmu. Ħafna kont idealist, u għadni idealist, fis-sens li nara affarijiet li verament nixtieq li naħseb li jkunu tajbin. U għalhekk nibqa' nirriċerka, nikteb, nagħallem għalkemm tagħlim dal-waqt jispiċċa. Jiena impenjat ukoll ħafna drabi fil-kwiet wara l-kwinti, f'xi movimenti li naħseb jien jgħinu għat-tiġdid ta' ġili jiġu NGOs jitolbuni parir fuq xi ħaġa jew ngħinhom jabbozzaw xi ħaġa. Naħdem ukoll għall-Istitut Discern tal-Arċidjoċesi li hu istitut ta' riċerka u nissorveljaw naraw dak li qiegħed jiġri, natu pariri anke l-isfijiet fuq ċerti affarijiet, eċetera. Ġifieri il-parti tiegħi ta' ċittadin nipprova nagħmilha. Il-parti tiegħi ta' akademiku nipprova nagħmilha wkoll. Mingħajr ma nistenna kif forsi kont meta kont naħdem fis-servizz pubbliku li minn hawn 5 snin oħra kollox se jitwielet mill-ġdid. U xtaqt nistaqsik ukoll dwar il-fenomenu tal-aktar voter turnout baxx ta' dal-aħħar ma nafx kemm mis-66 law, jekk tikkunsidraħx bħala evidenza ta' qawmien ta' dal-qawmien li qed titħadded dwaru inti jew jekk hux evidenza tal-helplessness li qed jitkellem dwarha u hekk Mark Anthony. Mela ħan niżgiċċa minna u nagħtik tweġiba kemm xejn ambigwa. It-tnejn naħseb, mela insemmejtlek. Iċ-ċittadin jaħdem daw it-tliet modi. Exit, mela ma nivvutax iżjed. Ritt niżviluppa dil-villa tal-familja, PA ma tawniex permess, daw kollha korrotti, mhux se nivvota iżjed. Exit. Jew voice, inkella nimpenja ruħi faqda volontarja, nibda kampanja, eċetera, jew loyalty. Ngħid paċenzja, nibqa' għax m'hemmx iżjed x'tagħmel. Mela, jista' jkun li uħud mill-votant mill-elettorat ma votawx għaliex qataw qalbhom. Jista' jkun ukoll li hemm oħrajn li ma sabux partit jew programm ta' partit jew għal kandidat li iħeġġiġhom biżżejjed li jgħidu il-vot tiegħi nagħtih lit-tali jew lit-talija għaliex dawn nara fihom ħiliet, valuri li nista' inqiegħed it-tama tiegħi fihom. Jien naħseb ukoll li wieħed irid iqis il-turnout naqra iżjed baxx mill-livelli storiċi
bħala parti element minn fenomenu ikbar li huwa il-bidla fil-mod kif in-nies jivvotaw, l-alleanzi li għandhom u l-lealtajiet li għandhom lejn il-partiti il-kbar tradizzjonali. There is a sea change taking place. Ma nafx biżejjed biex ngħid din ir-raġuni u din ir-raġuni. Naħseb hemm uħud minn sħabi li iktar kapaċi janalizzaw il-qagħda jien pjuttost fuq l-istituzzjonijiet hemm nifoka. Ma żgur, there is a sea change taking place. Il-blokok il-kbar, stabbli, tradizzjonali ta' wara l-tieni gwerra dinjija dawk m'għadhomx hemm. Għandek alleanzi fluidi u opportunisti daqqa ma dal-partit, daqqa ma l-partit liħor. U mbagħad hemm ukoll element forsi żgħir għalissa imma naħseb li jikber ta' nies li huma inqas disposti li jgħidu jien għal dejjem jiena u lidi u li tulidi se jkunu nazzjonalisti, jew jiena u lidi u li tulidi se jkunu laburisti. U jisu iktar jew interessi purament personali, jew nkella jgħidu bris il-ġid komuni ma nistax iżjed nivvota għal tali partit jew għal tali partit, imma għalissa ma tfaċċax xi ħaġa li jgħid li tini l-fiduċja tiegħek. Perswadini. Again, mistoqsija li saqsejtek l-ewwel dwar xi ħaġa oħra, ma hemm fl-akkademja studji li qed isiru dwar dan il-fenomenu dwar din is-sea change li. F'diversi dipartimenti. Jekk wara tkun tista' tieni 4 smijiet biex forsi nkun nista' nitkellem naqra magħhom tkun ideali wkoll. Bil-qalb kollha. Però il-mistoqsija aħħarija ta' Mark hija kemm minn dan il-helplessness li hu qed jgħid huwa mnissel minn dawn l-istejjer traġiċi hija konsegwenza ta' tmexxija li seta' tkun aħjar. Żgur illi dak huwa fattur kif għadna fil-bidu. L-eżempju jkaxkar. Jekk inti tara deputati, ministri, persons of trust, galoppini, kummerċjanti kbar, kapitalisti kbar u oħrajn jagħmlu li jridu mingħajr konsegwenzi, anzi jgawdu, mbagħad tibda titlef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet, fil-liġi, fil-ħarsin li tista' tagħtik il-liġi u jkun hemm ċertu radicalization. Hemm nies li jaqbdu jieħdu l-liġi f'idejhom u oħrajn li jaqgħu għal kollox passivi. M'hemmx tagħmel diki jekk nista' nissovverti s-sistema. Ma jekk kulħadd qiegħed jilgħab dik il-logħba, jien nilagħbha wkoll. Fil-fatt l-aħħar darba kont għamilt li fuq di tas-sovverżjoni għat li aħna bħala elettorat jew bħala ċittadini ir-relazzjoni tagħna mal-istat hija ambivalenti ħafna bejn sovverżjoni u dipendenza. Ma nafx tixtieqx forsi. Mela, storikament għalkemm għandna tradizzjoni twila ta' stat li huwa relattivament benevolenti, effiċjenti, effettiv, imma wkoll huwa stat alien. U anke wara l-indipendenza, hemm minħabba l-partiġjanizmu, jekk il-partit tiegħi mhuwiex il-partit li qed imexxi l-gvern, allura jien l-istat nissospetta fih. Għax dawk partiġjani, għax dawk iħawdu, għax dawk hekk u dawk hekk. Mela l-istat inħarsu leh bħala xi ħaġa tradizzjonalment aljena. Mhux qiegħed hemm biex jaqdi lili jew il-komunità tiegħi. Mill-banda l-oħra nafu kemm aħna dipendenti fuq l-istat għal kollox. Għal kollox. Jiġifieri anke dawk li huma kapitalisti jiddependu fuq il-kuntratti li jagħtihom l-istat biex ifendu. Sakemm ma jkunux ditti multinazzjonali li kapaċi jippenetraw swieq barra minn Malta.
fejna fjen. Il-kontratturi jiddependu fuq l-istat għal-permessi, għal-kontratti biex jibnu toroq u skejjel u splarijiet, eccetera. Allura, hemm din l-ambivalenza. Minn banda niddependu kollha kemm aħna niddependu fuq l-istat. Għall-impjiegi, għall-kuntratti, għall-benefiċċji, għas-servizzi, kollox. Minn qabel ma nitwildu sa wara li mmutu. Mill-banda l-oħra dal-istat għandna inħarsu lejh b'ċertu distak dan mhux l-istat tagħna mhux qiegħed hemm biex jaqdina, eċetera. Billi l-istat għandu tant qawħa, l-uniku mezz, jew kważi l-uniku mezz kif ninfluenzaw huwa jew permezz ta' dan il-partiġanizmu eżaġerat, il-mobilizzazzjoni politika, jew nkella s-sovversjoni. Imur infesfes widnejt tali canvasser tal-Ministru għax naf li se jwassal kelma biex imbagħad nieħu dak li rrid. Jien naraw kol fid-dipendenza naraw kol ċertu dipendenza anka ta' self-esteem. Ma nasib dik iktar marbuta mal-partiti biex il kultura tal-proset Ministru. Ma nafx għandek xsieb dwar spiex ta' din il- Antropologu jgħidlek biktar awtorità, imma jien nosserva ħafna din ħannuża kelma ħoffa, ċertu laqizmu. L-isbaħ modell ta' dan it-tip ta' mġiba daw l-attitudnijiet huwa fil-ktieb Gulliver's Travels. Meta nitkellmu fuq Lilliput, fil-fatt, it-teżi tad-dottorat tiegħi tibda b'analiżi tal-istorja ta' Lilliput bħala modell tal-kultura politika ta' pajjiż ċkejken ħafna u ta' poplu ċkejken ħafna, mela aħna għax ċkejknin moħħna fit-titoli biex nonfu kollox. Allura l-knejjes tagħna bil-forsi rridu nġibuhom bażiliki. Kulħadd moħħu biex ikollu xi titolu profs, dott, onorevoli, eċċellenza, sur konti u ħafna affarijiet hekk. U naħseb dan jiġi mitċokon u ċertu sens ta' li jekk ma jkollix titolu mela ħadd mhux jistmani, parti wkoll mill-istorja koloniali tagħna, naħseb jien. U mbagħad għandek element ieħor li huwa ta' l-imġiba u l-attitudnijiet ta' nies li saftitilu ma kellhom xejn, kienu fqar. U f'daqqa waħda stanew, u mbagħad allura rrid nuri min jien, kemm jien tajjeb, x'karozza għandi, x'villa bnejt, għandi swimming pool daqs tal-Olimpjadi, eccetera. Mela, Mark kompli, mistoqsija, dittini mistoqsija ta' Marku xek. Mela, meta l-poplu jara il-mexet jaw jafġu fuq xurxin, għal min ħajaħtaf l-aktar u jbaxxu l-standards biex ikomplu jagħmlu hekk mingħajr ma jaffaċċaw l-konsekwenzi. Tikber il-probabilità li elementi mill-poplu wkoll jitkaxkru minn dan l-eżempju, bħalma saqt l-ewwel. L-eżempju. Il-mistoqsija il-tweġiba fil-qosorija iva, bla dubju. L-eżempju kaxkar. Kaxkar. It-tielet mistoqsija ġejja minant il-patrona ħabiba tagħna Marija Gawġi li qed tistaqsi. Iħoss li konna fi żmien simili għal dan f'xi punt fil-passat jew forsi qar jew is-sitwazzjoni kurrenti hija bla preċedent. Bis-sitwazzjoni kurrenti irid infisser żmien ta' dekadenza fis-soċjetà frott tmexxija pwerili u nuqqas ta' ħsieb kritiku. Ma nafx hux ta' min jistaqsi jara xtama ta' bidla li jisna ndirizzajnija, forsi mistoqsija li ma tantx tista' tagħtiha tweġiba. Naħseb ara hemm parti minn mistoqsija li weġibnija, però li huwa l-mistoqsija interessanti hija jekk tarax moment fl-istorja li huwa simili għal moment li qegħdin ngħixu bħalissa. Ara, il-moment li qegħdin ngħixu bħalissa dan ilu jissawwar żmien twil. Naħseb li matul l-aħħar 10-15 sena is-sitwazzjoni veru marret għall-lar dik li hija l-integrità fil-ħajja pubblika. Marret għall-lar għal diversi raġunijiet li mhumiex marbutin biss ma' figuri politiċi. Jekk għandna istituzzjonijiet dajfin illum, għaliex
50 sena ilu, 30 sena ilu, 25 sena ilu, kienu mfasslin biex ikunu mdajfin. Sawa, ġviri, dika importanti li nirrikonoxxuha. Dan bħadnub, sawa, jekk inti darba gdibt, meta tiġi għattini darba inqas tagħti każ, sakemm wara mit gidba laqas tmissek xejn il-kuxjenza, issir il-mod kif inti tikkomunika. U naħseb daħlet ftit dik l-idea wkoll. Jekk inħawwad nimxi. Ġifieri dawn huma il-mument tal-lum ilu jissawwar minn l-indipendenza. Okay? Kien hemm żmien storiku li jista' jiġbaħ il-dan, ħanajt xi ħaġa li żgur jaqbżu fuqi studjużi tal-istorja. Nazzarda ngħid, ma this is an educated guess li l-aħħar 25 sena ta' żmien il-kavallieri kien żmien li jiġbaħ ftit il-tagħna. Korruzzjoni qawwija fil-ħajja pubblika, waħda mir-raġunijiet il għala ħompex kien tant ineffettiv għax tant kien midjun minħabba kemm xaħħam biex ikun elett Gran Mastru li danna kien idejh u saqajh marbutin. He was in hock to every political force that counted in the islands, naħseb jiena. Hemm xi overlaps kulturali wkoll li tara bejn dawk iż-żminijiet jekk inti forsi familjari magħhom. Iva. U se nuża frażi ta' Dickens, it was the best of times, it was the worst of times. Ġifieri. Fi żminijietna qatt ma kien hemm daqshekk ġid f'Malta, hemm kreattività straordinarja. U l-Maltin qegħdin jagħmlu isem tajjeb f'kull qasam tal-ħajja umana tista' tgħid. Illum il-ġurnata għandna sportivi Maltin, nies tal-kultura Maltija, avventurieri Maltin li ħabtuha mal-aqwa nies ta' pajjiżi oħrajn. Imma mbagħad din l-istess konfidenza daw ir-riżorsi kollha u l-opportunitajiet għandhom id-dellijiet tagħhom. Kompetizzjoni żejda, pika, kilba għal-flus, għal-rikonoxximent, etc. U dawn huma parti mill-kultura tal-lum. The best of times and the worst of times. U din is-sitwazzjoni kienet simili li ħajtahom biex? Fl-aħħar kwart tas-seklu 18 naħseb iċ-ċirkostanzi kienu jixbħuhom. Ġifieri ekonomija edha tifjorixxi ma m'għadix sostenibbli għaliex il-korsar kien beda jonqos, il-qoton kien hemm kompetizzjoni mill-Eġittu, eċetera. Kulturalment kien żmien ta' avvanzi kbar, jiġifieri għandek teatru Manuel qed jaħdem, biblioteka pubblika edha ssir, l-ewwel studji minn intellettwali Maltin tal-lingwa Maltija, sforzi, inizjattivi letterarji u edukattivi. Imma mbagħad kellek dil problema, sistema politika li kienet saret dejjem iktar kelma goffa tkun korrotta. Jew dysfunctional. U dysfunctional? Dysfunctional fis-sens li ma taħdimx bi kriterji razzjonali li waslu għal long term. Stabilta in the long term. Mela ir-raġuni tintuża biss biex navvanza pass jien. Mela l-Gran Mastru biex ikun elett ixaħħam bl-amment. Mbagħad allura jiddejjen il-konsegwenza hi ma jista' jagħmel xejn. Ma jista' jikkonfronta l-ħadd. Għax midjun. Issa fil-każ tal-lum id-dejn huwa ħafna drabi dejn politiku. Meta tkellimna l-ewwel darba semmejt li l-idea ta' dittatorjat tal-minoranzi.
forsi tista' tgħid li naqra aktar dwar hekk għax qisu qed nara overlap bejn qisu Grammastru li għamel ħafna kompromessi. U allura għandu ħafna isom pressure groups li jistgħu jisforzawh ikun kważi paralizzawh jew kun attiv kif jixtiequ huma. U dal-konċett Illum iż-żewġ partiti l-kbar jippruvaw jagħmlu alleanzi u min-naħa huma u min-naħa l-oħra ċerti pressure groups jew lobbies, kaċċaturi, ambientalisti, kummerċjanti kbar, spekulaturi tal-artijiet, mbagħad gruppi soċjali, eċċetera, jagħmlu alleanzi opportunistiċi għal finijiet elettorali. Mela partit A iwiet lil daw illi jekk daw il-gruppi jivvotawlu u se jgħaddi daw il-liġijiet, daw il-miżuri, daw l-inizjattivi politiċi. Fil-fatt dak li jirbaħ l-elezzjonijiet illum, jiġifieri l-idea ta' programm universali li jgħod tal-kull parti mis-soċjetà kif kellek mis-snin 40 sa snin 80, dak issa spiċċa. Allura d-demokrazija wkoll saret iktar frammentarja u iktar opportunista. Dan ukoll huwa difett tad-demokrazija li nħarġu. Li nħadmu, skużani. Naħseb dik hija xi ħaġa li rridu naħsbu iktar fuqha. Fil-fatt, il-Kummissarju tal-Standards wieħed mill-ewwel inizjattivi li kien ħareġ rapport fuq lobbying f'Malta. U xi jgħid ir-rapport? Jagħmel suġġerimenti fuq kif wieħed jista' jirregola l-lobbying biex ma jkunx hemm dik li bl-Ingliż ngħidula inordinate influence, illi dawn jaħdmu minn wara l-kwinti sakemm jilħu li jridu mingħajr ma jkun hemm trasparenza, mingħajr dialogu pubbliku, eċċetera. Mhux se nidħol fid-dettalji għax mhuwiex il-każ, imma hemm dan rapport fuq lobbying tal-Kummissarju tal-Standards. Tal-Kummissarju tal-Standards, mistoqsija forsi iktar leġġera jew iktar vakwa. Il-kelma ombudsman, xi tfisser? Il-kelma ombudsman hija kelma skandinava, bdiet l-Iżvezja fis-seklu 18. Oriġinarjament fir-Renju Żvediż, l-ombudsman kien dak li jassigura lir-re mhux lill-poplu li l-uffiċjali tiegħu qegħdin imexxu kif jixtieq ir-re. It was an internal check. Imbagħad minn ftit wara l-ewwel gwerra dinjija kien hemm bidliet kostituzzjonali fl-Iżvezja u fil-pajjiżi Skandinavi u dan sar a people's champion. Imma l-kelma ombudsman baqgħet. U there is no such thing as an ombudsperson, għax il-kelma hija kelma Żvediża, ombudsman. Mela meta tara ġieli f'xi gazzetti jew fuq l-istampa xi ħadd jipprova jagħmel gender neutral, dak għax ombudsman moħħu, skużawni, moħħu mimli bil-ħmerijiet. Ombudsman hija kelma Żvediża, daqshekk. Il-kelma man ma titxeq mhux ma tfissirx gender, tfisser kariga. Ftemna. Mela, Matthew, jistaqsi, Mark Anthony m'għandux ikun li jistaqsi b'mod dirett dawn il-mistoqsijiet bil-protezzjoni tal-Parlament lil min fil-Parlament? Mhux biss fil-Parlament, naħseb hemm lok li il-mistoqsijiet li qajjem Mark Anthony Samud ikonna diskussjoni nazzjonali fuqhom. Ġifieri m'għaddejja xejn li għamil li l-mistoqsija u provajt inwiġbu kif nifhimha jiena. Le, naħseb li pjattaforma tajba. Kuntent li naħseb huwa l-ewwel deputat li bat mistoqsija l-patruni. Le, ovvjament din hija pjattaforma li tistiden il-kulħadd ikun parteċipi, tistiden il-kulħadd li jistaqsi, jikkummenta. Xewqa tagħna li kollna forsi nara iktar varjetà ta' nies. Imma jima nsib ebda oġġezzjoni li Mark Anthony
ukoll jistaqsi l-parti tiegħu. L-ar ħaġa li tista' tiġri fid-demokrazija tagħna hija li ikun hemm distak bej id-deputati fil-Parlament u ċ-ċittadin. Aħna suppost naħdmu id fit, nitkellmu ma' xulxin, nsaqsu mistoqsijiet il xulxin, nimxu lil xulxin kultant, jew nakkużaw il xulxin. L-ar ħaġa li jista' jiġri għal-demokrazija li daw jinqataw għal rashom u jsiru elit li jaħawdu u jaħdmu bejnietom għal-grazzja tal-la mhux il-każ. Għalhekk ma niddeq xejn jekk ikun hemm basta imma mbagħad il-deputati ma jbidlux din il-pjattaforma f'xi ħaġa li taqdi lilhom. Ġifieri hawnhekk kif nara jien hemm pjattaforma fejn nies jistgħu jiltaqgħu u jitkellmu b'ċertu spiritu kritiku u fl-istess ħin deliberattiv. Meta ngħid kritiku, analitiku aħjar milli kritiku, għax inkella kritika għal-Maltin fisser li nkun negattiv. Mentri jekk aħna nitkellmu b'ċertu libertà quddiem udjenza li tista' tieħu sem imma mingħajr ma nagħmlu grandstanding, dik l-isbaħ ħaġa li jista' jkollok f'demokrazija. Qabel. Mela, qabel ma nixtieq nistaqsik l-aħħar mistoqsija minn ħati tiegħi. Jekk dawn it-tliet sfidi li elenkajt inti ma tibdix it-tiswija tagħhom jew ma nibdewx naffaċċjawhom, x'taħseb li jistgħu jkunu l-konsegwenzi għal pajjiż minn hawn ġenerazzjoni oħra? Konflitti soċjali serji, forsi mdemmin ukoll. Forsi wkoll instabilità politika tant li teddet is-sovranità tal-pajjiż. Id-dinja risqa lej żmien ta' instabilità kbira. Jekk l-istat ma jkunx b'saħħtu fis-sens li huwa koerenti li jaf ħares dak li huwa essenzjali għal-pajjiż, malajr isib potenza oħra li taħtfu teddu. Parti mir raġuni li Russja invadiet l-Ukrajina kienet li mhux biss għal raġunijiet storiċi u raġunijiet ġeopolitiċi, imma kien hemm l-impressjoni li u daw eleġġew kummedjant x'tib ta' l-istat huwa dajjef nidħlu naħtfuh. Mentri fil-fatt, il-fatt li eleġġew lil dal-kummedjant li fil-fatt huwa mexxej tajjeb ħafna, biex jissaħħaħ l-istat. Jumejlu kien hemm l-aħbar li għad kbir, għad ġmielu ta' uffiċjali f'karigi għoljin ħafna tkeċċew minħabba korruzzjoni. Forsi għal ħafna nies dan ifisser l-Ukrajna dak li kienet. Imma il-fatt li daw tkeċċew waqt gwerra huwa sinjal tas-saħħa tal-istat, tal-koerenza tal-istat. U li huwa stat li jifhem x'inhu huma l-importanzi fundamentali tal-istat. Jista' jkun ukoll li rid jibgħat messaġġ lill-punent li isma' għax il-punent parti mir-reżistenza popolari u politika għal l-għajnuna militari għall-Ukrajna hija li dan huwa pajjiż li huwa korrott, eċetera, u eventwalment se jċedi. U allura meta keċċa lil dawk l-uffiċjali, Zelensky kien qiegħed jgħid isma' aħna nieħdu il-concerns tagħkom bis-serjetà, issa allura tuna l-għajnuna li għandna bżonn ħalli nkomplu mhux biss il-ġlieda militari imma it-tiġdid tal-istat tagħna. Ma, profs, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Tista' hekk tina naqaf feedback fuq l-esperjenza kif kienet? Loaded ħafna dik il-mistoqsija. Loaded ħafna l-mistoqsija. Meta għandikun kienet Kajli li ċemplit li l-ewwel darba. L-ewwel kont mifxulax. Kont smajt xi ħaġa bil-podcast imma jien minix denizen tal-internet u ma tantx kont naf dwarkom. Imbagħad għamilt titfittxija, jien meta xi ħadd jgħidli jew radio jew televiżjoni jew xi ħaġa fuq l-internet ninħasab minix
kapaċi nqum qudiem udjenza ta' 2000 u nitkellem, nagħmel diskors mingħajr noti spontanjament, imma kameras u hekk nibża minnhom. U mbagħad rajt il-podcast u għad da mhux ambjent li se nħossni kont. U X'kien dwar l-ambjent li ġaret kun daqshekk il-kameras, il-microphones, il-headphones, dawn affarijiet li għalija huma strani. Jien ta' ġenerazzjoni antika u skont ħuti jien twilitxi, ġifieri. Sewa. Issa, edit this out imma. Ġifieri, imma mbagħad meta ltqajna jumejlu u tkellimna għatlem, it can be done. U nispera li il-ħaqt dak li xtaqt. L-aspettattivi tagħna. L-aspettattivi tagħkom u ta' min isegwikom. Ġifieri, il-mistoqsija l-kbira f'moħħi kienet, kif għażlu li meta hemm nies ħafna iktar kapaċi li jitkellmu. Nispera li dak li għadd kien Le, l-fakultà ta' kelma żgur li għandek. Il-perspettiva li għandek inti jiena nħoss li hija waħda mill-iktar perspettivi importanti, l-perspettiva sistemika, storika, amministrativa li għajla nitkellmu dwarha. U jiena bħala persuna dejjem nkun qed nfittex imma il-problema fundamentali ħafna drabi nħoss li nintilfu putting out brush fires li jkun. Brush fires. Meta fil-verità inti, jekk għandek nar, titfih, imma dan nar għalfejn jaqbad. Eżatt. U rridu nifmu. Ekku. U inti llum kon ġenerus ħafna fil-ħin tiegħek u tajtna din il-perspettiva li perswas ħatajdilna għalfejn uħud minn dawn nirien kultant jieħdu. Ekku, għalmenu ek nifhem l-affarijiet. Grazzi immensament. Grazzi lilkom tal-istedina u tal-akkoljenza wkoll. Mela, qabel ma nagħlaq nirringrazzja lill-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibbli, dawn huma l-bibtana tal-Maple, il-Hungry Hippie, grazzi il-Browns, Derek Meats, grazzi il-Garmin, il-Kutriko, E-Cabs, kif ukoll l-Oxford House, u l-vini kapriċi ta' Abram. Maddanna l-axħar darba l-pairing kem kien tajjeb. Għatlek li uħel ta' għodix? Għatlek li uħel, u batnajlek. Alright, il-li tajjeb, għallimis, ejja, patreon.com/John Mallija. Memx nik. Tlana. Mela, tlaqna?